Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna llum fil-podcast tal-lum ħanitkellmu ma' Julian Lirici u ma' Jason il-Hedges u xek. Tajjeb. Intom Ghost Hunters Malta xek. Ghost Hunter Malta. Ghost Hunter Malta. Sebukom fuq Instagram, Facebook u xek. Fuq TikTok li. Anke TikTok? TikTok da xej Facebook. All right. Instagram fuq TikTok. All right, tajjeb. Mela, Julian, xħajjarkom biex tibdew dan il-bicċa xogħol? Kemm ilkom fuqha? Mela, jiena l-Hedges illi nafu 40 sena. U meta konna żgħar dejjem nesperimentaw, fint kif u nitlu ġew kmamar abbandonati postijiet qabel kienu ħafna iktar postijiet u konna nitlu nesperimentaw. Tgħidli tesperimentaw kif? Nesperimentaw iktar ma jkun post tal-biża' ngħidu hekk, iktar konna nimpikaw biex nitlu. La torċis u xej. U da nipprovaw naraw nisimgħu xi ħaġa. Affarijiet ta' tfali, so ħanajtek, ta' tfal. Kollhom kien berroti, ħafna drabi. Ħafna berroti, u berroti titfal ta' nikkarozzaw hekk u la number plates u xej. Eżatt, ma jwaqqafna ħadd. Issa dak iż-żmien ma kienx hawn apparat u ma kien qed naqbiżlek ħafna. Ma kienx hawn apparat u ma kien hawn xejn. U dal-aħħar snin dejjem iktar nitħajjar, iktar ħanajtek minn meta missieri, jien dejjem xtaqt inkellem il-missieri. Minn hemm bdiet. Missieri ġi mit 13 sena ilu, 13. U isu minn hemm tħajjart. U dejjem nipprova nikkomunika nara kif ħan nikkomunika iżjed miegħu. Aw min jgħidlek il-mejt ħallih mejjed, ħallih ħriet. Imma jien tafx ngħidilhom imma dik l-opinjoni tagħhom. Jien taf ngħidhom ġilid morru l-ċimitieri jgħidu li hija. Titolbu hija, tkellimhom, jien meta mmur nirringrazzja l-missieri. Jiġifieri qed inkellmu, qed nagħmel ħażin għax qed inkellmu jien. Minix nagħmel ħażin. Inti tagħmel xejn differenti mill qed jagħmel ċimiterju. Jiġifieri minix kontra min jagħmel. U jien l-istess meta nagħmel ghost hunt, jien qatt ma ngħidu ismijiet aħna, maħniex ħammorru ngħidu. Ismijiet? Eżempju, Joey, Joey, kellimna Joey. Dika rispett, aħna għandna rispett lejhom, iktar l-irwieħ iktar mill-ħaj. Nirrispettawhom iktar mill-ħaj. Dik naħseb hija l-iktar ħaġa kruċjali li inti dejjem tiftakar il daw għandhom il-familjari tagħhom u jekk inti ħadd mur. Dika titqgħod attent. Jien naħseb dik l-iktar ħaġa li nġib qudiem għajnejja jien iktar milli il-mejja tax fl-opinjoni tiegħi. Jien ma nemminx li nistgħu nitkellmu mal-mejtin. Inti ma temminx? Le, no, jien ma nemminx. Mela ħanibda nirrispondik minn issa. Mela għajli. Għal xiex tagħmel ghost hunts? Tagħmilhom ghost hunts? Le. Tagħmilhom ghost hunts? Le, sekonda. Għamilna 10 Mirko għamil waħda minna. U dejjem għadna l-istess kliem. From day one, dejjem ngħid li dan qegħdin nagħmluh bħal esperiment biex ninvestigaw jekk hemm xi ħaġa, jekk hux possibbli illi tista' taqbad xi ħaġa. U qatt ma qbadtu. Kien hemm kombinazzjonijiet fej ġraw affarijiet. Waqfek waħda. Aħna daqskemm nemnu, aħna xettiki wkoll. Jiġifier tant jiġu eżatt l-affarijiet illi kważi laqqas nemnu lilna nfusna. Ġienti tant jiġrulkom kombinazzjonijiet. Le, inti kombinazzjonijiet. Issa ngħidlek għal xiex. Kombinazzjoni tiġi. Le, ma tiġix kombinazzjoni. Aħna nemnu inti għandek opinjoni tiegħek u aħna għandna opinjoni tagħna. Inti l-opinjoni tiegħek u ħafna bħalek u min jaqbel magħna wkoll. Illi ma jistax ikellmuk. Le, jiena dik ma nemminx. Ma temminx. Mela issa wara mhux li ma jkellmek xejn, don't get me wrong.
Jien mhux qed ngħidlek li ma nemminx li xi ħaġa tikkomunika miegħek. Jiena li qed ngħid hawnhekk hija li jiena ma nemminx li l-mejjed qed Ikun qed ikellmek, qed taħseb illi jkun xi ħadd jew deceiver. Eżatt. Deceiver. Għas deceiver, naħseb mod jaħseb. Le jien hekk naħseb. Għala deceiver. Jien mhux qed ngħidlek li ħadd mod jikkomunika miegħek, jien qed ngħidlek li min qed jikkomunika miegħek dak li inti qed tajlu ruħ ta' xi ħadd li kien miet. Jiena dik ma nemminx li aħna ma nafux min qed tkellimna Dik it-teorija li qed tgħid inti qiegħda fija wkoll jien. Le, u anki jiena. U dan ngħidilu wkoll, u anki hu ġifieri. U anki jien, però ma nafux eżatt min qed ikellimna aħna. Mela ħanibdew minn hawn, ħanibdew minn hawn, Julian. Meta tgħidu l-kelma ghost, x'inhuwa? X'taħseb li hu mhux x'inhuwa? Aħna bħala ghost, dak huwa l-isem Ghost Hunter. Eżatt. Jekk jien ngħid paranormal, jitlu mhux ma jitlux ta' imma l-isem jiġbed iżjed Ghost. Mhux hekk. Mela l-lahu hemm Għax in-nies jifhmuk bħala jifhmuni iżjed. Mela diki, jien iktar bħala paranormal imma kelli nsemmi isem illi tantu hekk ma tkun nażar ma konniex naf li ħankellmu l-ħadd. Naqbel miegħek. Ma tkun nażar ma Ghost tgħid il-Ghost. Kienu jbeżżawna bil-Ghost u għax ġej wieħed bil-żar u ġej bin-naf b'daw l-affarijiet. U għas konna nemnu għan biz. Imma ħna li konna naraw paranormal biex naraw jekk aħna ħan nitkellmu ngħidu tista' ċaqalqilna dik l-oġġett. Jekk tiċċaqla jista' jkun ir-riħ. Jista' jkun ir-riħ. Jien eżempju ġieli nara Ghost Hunters jagħmlu bużżieqa. Anki bin-nifs tiegħek stess, jiġifieri aħna torċ ġieli rajt sigaret, daqskemm rajt. Ta' sigaret, mela sigaret jista' jbieħ sigaret. Dik ma nemminx. Kważi għas fizikalment ma nemmen jien li stjamillek xi ħaġa. Julian, jiena tant rajt videos ta' Ghost Hunters, ħansejħulhom Ghost Hunters, anke barranin. Li nibda ngħid mela ċaqlaq siġġijiet. Fetaħ il-bibien. Ma nemmenhomx jien. Fetaħ nemminhom. Le, aħna ma nemnuhomx aħna. Jien ma nemminhomx. Għaliex ma temminhomx allura? Għaliex taħseb illi pereżempju din l-entità ħansejħu l-entità? Kif taħseb li jista' jċaqlaq siġġu? Kif jiċċaqalqu? Kif jiċċaqalqu? Jista' jkun kunu mifhmin biex jiġibu ħafna views. Awejja, all right. Ħanajlek jien ġieli rajt, jiena fotografer. U affarijiet ċert u affarijiet narafhom. Mhux hekk. Nidħol niżżumja sewwa fih u tara dik il-naqax li mala ġieli ma jkunx hemm. Jiġifieri issa mbarrek. Narhom ukoll, u battom ukoll. Jagħmillek hekk. ċaqla ħanara. Ma nafx. Iġviri, ma tantx nemmen daw, iġviri, aħna għal-kem namlu hekk. Aħna ukoll kif jista' jkun daw l-affarijiet. Però għat ma provaw ċaqamlu ċaqalqu. Ma għandek ċansi biex ħanitnieg bil-nies. Jena jekk mhux minnu. Jena li hija disembodied spirit dawk. Issa l-għola li kombinazzjonijiet. Meta tajli disembodied spirit. X'tifhem bija? Affa ma l-affarijiet materjali ma jistax fimt. Ma mhux għalhekk aħna l-ispirit ta' jidħol ġol ġisem biex imbagħad mal-materjali kun jista' imissu jagħmel. Qed tifhem għalhekk. Issa ma telaq minn ġol ġisem mal-materjal ma nafx kif jista'. Allora minn kif qed tifhimha inti, allura tarġa' Dibonta di vista tiegħek. Le, all right. Qed tarġa' tmur lura li dawn huma jiena mitt u jiena qed nider. Jew jiena tinkellmek. U x'hekk qed tgħid li ruħi qed mija qed titkellem inti ma kejta l-ewwel. Qed naqblu u x'hekk qed tajli. Jekk mittinti nagħmlu mod qed tgħid. Eżatt, nagħmlu mod mittin. U ddeċidejt li nidrilkom. Kompli. U ddeċidejt li nidrilkom, jew ddeċidejt li nitkellem magħkom. Mhux jidru jien maraqat mara. Aħna. Intom qatt ma rajtu xejn. Le, nisimgħu biss. Li rajna bl-apparat, bajnejna, li smajna ejwa. Intom bl-apparat. Nisimgħu biss. Ma nafx jista' xi żum jafu għadi imma nistgħu narġa' fuqha. Battil intallaħħa full screen fil-każ. Qed taraħ dal-wiċċ. Jidher li wiċċ da. Ara, Julian. Għajli. Issa ngħidlek x'inhi ta' jekk tajlek qisu ngħidlek isu wiċċ. Però jekk tajlek u wiċċ ngħidlek ma nafx għax jiena għalija. Aw lajnej li mnieħ mustaċċi, hawnhekk di tagħtix każa di sewda dak basket imdendella. Għax hawn minħasbu ġar jien ngħidilhom dak basket imdendel. Mela dik morna ċempil li wieħed, bat li wieħed, sorry. U għalli ara tiġix waħda mhux ħansemmi minnu xejn, imma u għalli biex intellaw da. Għalli ara tiġix daqsxejn, għalli għax rajtek, għalli u qed narak serju fuq daw l-affarijiet, għalli għax hemm ħafna, għalli ma rajt li serju, għalli ara tiġix waħda il-garax. Mhuwiex garax da, mhuwiex garax. Huwa posta antik. Issa dal-posta antik, kif tħanna fih? Issa jien ngħidlek ma tantx nemmen dik il-kesħa u dik hekk u dik hekk.
xettiki aħna fuqhom ukoll. Imma kif tħanna ġo fih tħassejnieh isu il-post wirt ħafna. Tħoss sensazzjoni. Tħoss illi mhux komdu hemmhekk. Is-sena għatlu fuq qabel ma bdejna, għalli għatlu xettara ma. Jien ma nemminx kulħadd. Jiġifieri dawn li il-biċċa kbira jiġu jew biex jissendikaw biex jaraw x'nużaw apparat jew ħaġa oħra. Vera. U kif tħanna l-irġiel speċjalment għax hekk qed l-aħħar, il-biċċa kbira l-irġiel għalhekk. Hemm ħafna biex jaraw kif x'nużaw u ma nużawx. U wara ġimgħatej għall-esperjenza. Fintaw l-ismijiet tal-ghost hunting u ma insomma. Aħna qed ngħidlek m'aħniex ghost hunters, m'aħniex professionals, aħna mill-esperjenza qed ngħidu. Jiġifieri ma nafux kollox xorta. Ghost hunter fil-verità inti tiċċejsi għal ghost. Il-terminoloġija. Ġifieri inti fil-verità dim l-ebda xjenza fejha ngħidu kifini. Issa da għalli li qed jara l-zjuħ. Is-sena da ma nafux, jiġifieri ma nafux. Meta jara l-zjuħ dal-garax. Għal qed ixejjillu u jagħmillu thumbs up. Jiena mill-ewwel ma ġbitnix. Il-verità jiena dritt ngħid m'għandix ħajta fiżin dritt. Tħanna hemmhekk għandi l-apparat. Beda jgħidilna li qed jara għax qed xara eżatt imma. Għalli nara isa daħna bajda u trapp aħmar miexi. Ġo kamrek, ġo kamru oħra jak. Jiena qed importanta warina fejn hekk. Għamilli hekk. Imma fejnu mra fejnu. Kien anzjuż ħafna u xtaq jara ħafna u fehmtu. Jien il-verità ma rajt xejn. Batt il-kamera, għamilt tal-jem, għandin night vision, għamilt tal-jem, ġifieri ketib nidlamji. Xalta, mhux xalta, mxawla fuq, xalta, għamilta fuqha u nagħmel hekk u jiġi dar raġel. Għatlu ħriġna barra, għatli ma rajt xejn. Imma ġventi bajnej konta dak ma rajtux. Ma rajtxej, ma rajtxej, ġviri għastedija ta' xej, ma rajtxej. Imma kif ħriġna barra, għatlu għara, u zajta night vision bil-ritratti mux video, għatlu, kif bida jitrijat, għalli dak it-siju tijaj daku. Issa għidabu, għetnik djapjen? Warikom ritratta t-siju tiju? Morrenix ritratti. Iġbir għidabu għetnik djapjen, imma morrenix. Għaxtan fakru fuħda da, għax naf ninsija jenu dana biex nejdilek fuq storja li naqra inkredibli u tamel sens fuq li qed ngħidu ġifier, issa kif ngħidu ħajfa jiftakar mill-ewwel. Issa minn hemm tħanna għalhekk qedlek mhux garax, għax sejjalu garax, isu stor. Minn hemm qedlu hemm ġewwa li jista' jkun. Qedlu għaw għalli ġieli nara hemmhekk. Jien tħaltina, inti ma tħallx dak tħaltina hawnhekk u kien fil-bib għax kamra żgħira ħafna. U kien jagħta hawnhekk. U kif jgħid hemm qedlu qed nitkellmu ma nafx bdejt ngħidlu x'insejt. Ilu xi 3 xhur. U bdejt nkellmu. F'daqqa waħda nara xi ħaġa bajda d-demi u għasajna ngħidlek ma qasnem minnhom kważi daw, imma nara xi ħaġa. Seta kien xi dawl mhux ħanidlek minn barra ta' seta kien tal-arloġġ irrifletta jew xi però dlam ċappa konna hemmhekk. Ma ħanajtek, ħa. Għalli, rajtu bidjem li rajtu. Imma qed ngħidlek kemm rajtu. U waqqas tgħid li x'rajt ngħidlek ma rajtx. Però mbagħad ngħidlek storja sabiħa. Għalli xaħat u fej saret kompli għara. Għanajlek dieta dax ninsija jek ma jinstejjer ghost hunts għandi 77 777 kif ħanajdilu da ħajftakali ma da għedin fej bib darba u da saqsiħ kulluru dal-bib li għedin ħdeħ il-bib kien aħdar ma nistax nsemmu xinu dal-post il-bib kien aħdar u saqsijom. Ġviri dak il-ħin aħdar kien. Għaltlu blu. Semmit li blu, u dak il-ħin ġviri maddu sekondi. Sekonda wahda, għax għalli jifmuna n-nis. Meta tajt kellimkom tru il-voice box. L-spirit box. Jow nkella tru l-spirit box. L-spirit box. Għalli niftijemu. B'dan għanna u kol. Għaltlu blu. U daqqa da. Amma bat mort id-dar u ġetni frasi tal-lista jkun dal-bib. Ma kienx forsi xi darba blu. U ġetni li xtaqt li anke mor innaqqax biex narak da, ma morniex naqqax. Ħalli nfehmek bil-ewwel. Daħħal. Xi darba ma kien hemm xi ħadd mejjeġ ovvja dal-post.
Tajja biex vera x-tittejda u U tafu bija, tafu. kontu Nafu li bija kienem qabel. xaħat ma nafux minu. Kontu tafu qabel. Nafu li kienem xaħat meġġo ġola. Fisni, fizmi, nafu li kienem kimmi ċaħat. Ilu Ma ħafna. kontu tafu qabel ma mortu. Mela. Jidħol jiċċekkja da. Kon iċċekkja, xina ħofna mirċekkja wara. Kulur xi darba kien il-bib. La kien aħmar, la kien nisfar, la kien kannella. Kien blu. Kien blu. Blu biskin. Ma setax kien Għandu kulur ritratti li xi darba kienu blu. Oldana, għatlu ċempitlu, għatlu ħeġis. Għatlu. Għatlu blu. Tajt li kombinazzjoni. Imma minn dak kuluri. Imma madonna, issa f'kombinazzjoni, mela, it-tifla tiegħi naħseb tafa inti, ma temminx dik, ma temminniex lili. Mela, immorru Pembroke, morna Pembroke, il-White Rocks. U għemmek għalija ma tantx mux ħonti tien, mux ħonti ċej. Immorru ħafna fiħax sabiħax, dak li jkun jibża u nizel isfel, insomma. U nżin nisfel, u hemm ħofra hemm il-knata maqluwejn. U t-tifla t-tila, ejja tara. U xaltu l-Spirit Box u kella l-kelba maħħa. Għandik jembe l-kelba mek. U kif xaltu mill-ewwel. Issa di jista' jkun li kombinazzjoni, għax di ħanaqbel miegħek. Kif xaltu eżatt tettilhom hawn xi ħadd ta' hekk jixtieq ikellimni u għamil li hekk, idħol. Min ġo toqba, jista' jkun għax aħna narfuhom tarfu minn radio. Tantilna nisimgħu issa. Minn radio, tidraħblament. Fejn il-radio u fejn huma. Sen jekk ngħid bonġu, aħed li bonġu, tinduna il-ħostja bil-mikrofon u li jew minn fejn ġej. Issa ngħidlek ta' x'għandha ħafna xi. Id-daw u l-offendjar u hekk, ġifieri. U da, kif għalli jidħol, qed tiġdi xer jiġdi għadlu mulli hemm da. Mela mmur hemmhekk, qedlu għandkom bżonn xi ħaġa, għandkom bżonn xi ħaġa, talb jew għalli itlob. Imma itlob mhux kif jgħidu għall-Knisja, forsi kien għaddej xi rożarju għalhekk qedlek jista' jkun, imma itlob. U qed tiġdi u ġeta dejja ma jerġgħex jgħidha dak il-ħin. Ma laħaqx dar jekk kien eżempju fuq is-Super One ħanajtek kien għaddej jew RTK u reġa' dar ma laħaqx għax qiegħed ħdejja. U għamilliet itlob mill-ewwel. U hemm xi daħ morru, hemm xi li mqat laħ morru. Eżatt. Għaxi ma temmettix Għax ma jiġru daw l-affarijiet. Ħanarġa' nuża l-kelma kombinazzjoni. Ejja. Inti iddaħħallek dubju. Tibda tgħid astja. Raġaqalli itlob. Aħna wkoll biex jettikki fuq. Darba minnhom offenduh illa. Taqbes waħda tgħidlu ħallihom. Ħallihom. X'jiġifieri? Mela, offenduh. kont saqsejta jien issa. Offenduh, kien hemm Minn fuq l-Spirit Box. Minn fuq l-Spirit Box. Dejjem. Xi ħadd li m'għadux offenduh illa. U qabli li l-ukoll għax miegħu kont jien. Taqbes waħda. Ġo l-Spirit Box. Dak il-ħin stess għax jimmu jitkellmu bejniethom, il-ħin kollu nisimgħu jitkellmu ħafna bejniethom, reġgħu ġew daw l-istess nej. Julian, Ġeħeġis, kollu għaddejjin daw il-kollu. Mill-Spirit Lilna drawna bl-isem lilna. Imma l-Spirit Box, di mhux tiskenja l-istazzjonijiet. Mela, bija l-speed inti. Naħseb rajt fuq għax inti mela. U hemm il-frekwenzi. U hemm il-white noise. Jinqabad fil-white noise. Mela, jekk hemm is-Super One u jmiss Radio Malta, mela 92.7, 93.7. In between, muxi tgħidli kif taf. Jinqabad fil-white noise. Issa, di mis-Super One għal Radio Malta idur 9 dawriet, 9 dawri f'sekonda jdur. Tajdli mela jista' jkun li jagħmelek. Kif aħna jgħidilna kelma sħiħa u mhux jgħidilna biċċa żgħira. Jekk fuq Super One nagħmilha qal inselmilkom, imbagħad fuq Radio Malta jgħid ikun għaddej xi programm ieħor eżempju. Kif hawnhekk jibqa' għaddej minn fuqhom u jgħidilna jien nkun saqsejtu qegħdin fil-paċi fejn qegħdin jaqbesu jgħidilna ħatkellem ħażin skużawni ma importax. Foxxi l-kurnut ommok. Jgħida sħiħa. Issa semaħilek, jien ma jgħida sħiħa. Għax inti darba smajtek tagħmel programm, no peċin naraw ta' programmi tagħkom, imma jiena apps ma nemmix fihom, però ġili użajtu, ma ġili rajtek. Jien użajtu biex nesperimenta biex nara mhux vera. L-onet lingwa Maltija m'hemmx fuqu.
Le, bil-fors memx. Bil-fors memx. Kem 30 wieħed fuq il-Vox Ghost Tube u dawk ta' Malta ma teżistix. Imma għaw min, ma marġni kontra ħaddieħor ta' ġviri għax jista' jkun jisimgħu imma. Xtajt kontra ħaddieħor, m'għandix. Le, imma ġviri jiena qed ngħid kif naħdmu aħna għax ma rridx nsemmi l-ħaddieħor. Jien nemmen il-frekwenza. Aħna nużaw hekk huma jużaw hekk, ġviri dik l-opinjoni tagħhom aħna l-opinjoni tagħna. Però kif ikellmek hekk? Issa għax kollu tgħid li imma bl-Spirit Box. Mela darba minnhom nik tittamela di għax sabiħa, tittamela bil-mużika sabiħa di. Mela, għax sabiħa vera toġobni dik il-mużika. Vera toġobni, vera prosit. Għax kif nisma li l-għanajġi għax istorja sa' importanti. Dik Mirko jagħmela. Mela, darba minnhom konna jenu l-ħeġis DMA. Aħna ġili mmorru u nieħdu ċertu nies ma naqbdu xejn. Tajdli mela tiftemu bejnietkom forsi biex tagħmlu għadik fottu jew hekk. Billej jew hekk ta' matul il-ġurnata b'kollox. Nabdi kelma kif kelma. Aħna ma mhux billejlijiet. Mela, qegħdin f'post, miftuħ vera, miftuħ sewwa ġifieri. Dal-post hemm taraġġ. Twil ħafna, twil. Twil li ġifieri qed ngħidlek hemm it-tarġa, 80 tarġa, mela bejn 80 tarġa. Mela qed nagħmlu di aħna. Bdejna session. Ok, il-ħeġis kien għawi konti jataw hekk. U f'daqqa waħda nisimgħu hekk. 4 passi. 1, 2, 3. Ma da budnejja. Budnejna. Audible kienu għedaw. Mux ġol Le, da audible kienu. Mela għax in-nies ikunu Le, imma budnejna. Tajt forsi kien mċaħattu niżer riħ. Għaz bil-mutur ma dinżila riħek. Mela namlu hekk. Jena flimkien minn dawru wexna. Aħna bżajna li ħajarana xi ħadd qed nagħmlu di. Forsi jdejja li daw x'inhu ma jagħmlu, ma tafx kif jagħmlu n-nies. Ma konna qed nagħmlu xejn ħażin imma qed nagħmlu di. Imma fil-ftuħ, konna fil-ftuħ. U nagħmlu hekk it-tnejn. Qedlu x'ismajt għalli passi. Qedlu 4 passi. Għalli eżatt. Mela, daw il-passi. It-tawal tekin ma setax qas jekk kitir ma jasal semmek għax kif dwarna konna naraw. Hemm bejt 80 mit-tarġa. Ġviri, kien hemm it-tul. U xej, xej. Inkomplu s-session, ma nisimgħu xejn. Lab l-Spirit Box u xejn. U dik xtaqt illi l-ħadd xalt ir-recorder jew il-mobile x'nirħobb nirrekordihom fuq il-mobile għax kont forsi naqbadhom. Darb'oħra konna qegħdin f'dal post ukoll. Tiftakar? L-istess post. Ejwa, ma xal xejn, ma xalx Spirit Box u ma xal xejn. U qegħdin hekk, qegħdin kwieti ħanibdew. Aħna ngħidu talba, nibdew b'talba, nspiċċaw b'talba. Jien għalija dik dejjem importanti u dejjem inżomm il-kurċi fis fuqna. Ġifieri. U kif ħanibdew eżatti? Kif se nibdew eżatt wara fejn? Du xi 200 sena laj. Kif ħanibdew eżatti? Nisimgħu twerżiqa ta' mara. Da budnejna. Tgħidli forsi kien hemm xi ħadd dan issa kien taqali eżempju. U nisimgħu Issa xaħat. Issa ġdalla xaħġa dil-mara. U aħna t-nejla ħana inħarsu. Il-fuq ħana ħanit lej il-nord ħa. It-nejla ħana. Għalli min jaf instamaċ. U ma nafx kien ġiet tinstama fuq il-mobile. Minn għalli ġiet tinstama ġol mobile. Ejja, għaxina t-lek għara biex tinstama ġol mobile. U kien il-bot ħafna mux fit-taraġ da. ħafna l-bot. U badnija ta' għajjat di twerżiqa. Iġviri. Unġibbu nisaw, ma jekunu jemnu bxej, jaħbu li namlu bil-ġipjeta. U mal-liġi jem jajdelna, u mill-lum il-lem jajdelna jena sirt nibda, nisa għandhom iż-żmien, Għandhom iż-żmien, nisaqsiħ namlu mod fejkin il-mansab tijaw. Għandu fuq il-sebajn. Jgħidu fejkin il-mansab tijaw. Għallu fej, u għallu fej jgħat il-mansab tijaw, bleżat bġifir baqqaċċassa teħares lejna. Da ma kienx jemmen. Ma kienx jemmen xej, ġabu da ħabib tiegħu ġifieri, għandu fuq is-sebgħin. U li btallinduna għalli qed nemminkom għax għalli fejn mara. Fejn hu l-mansab. Għalli fejn hu mara, għalli qed tkellimna mara, għalli fejn hu raġel, qed tkellimna raġel, għalli fuq hemm li btallinduna. Kif tindunaw li mara u raġel ġifieri mill-leħen? Dil-mara kien nafa dil-mara wkoll. Għax dil-mara. Għadda skellmu l-ħin kollu da l-istess mara. Dik il-mara li kelmitu nafa jien. Nafa ġviri, di kiku l-lum għanda fuq 90 sena. Immun serta jafa, u għallinna ċajta fuqa. Mala. Sekonda wahda, għalli. Għax da xej, Meta ta' li del-mara tafa, ġviri del-mara kienet ċu darba ħajja, u din il-mara tkellmet fl-istess post, ġviri. Le. Imma jafa kien daqxem. Le, ma sekonda, għalli, għax n-nis inkella. Kompli.
Meta tajli kelmetek itkellmek mara u dejjem l-istess mara u tafa. Imma dik oħra dik, li dik oħra, dik għandha xi ħaġa. Di xi ħaġa oħra. Di oħra. Di hu. Da u kien jafa da, kien imur magħha. Kien ħabib tagħha ħasaw. Jiċċajta magħha. Jiċċajta magħha. U da għalla ċajta. U di, għax ma nistax. Tħaqna bieħ ġifiri, le, tħaqna bieħ ġifiri. Daw bdow jitqu, qabżeti, għaltilhom mitqu. Titqu. Imma da kelmitkom din il-mara fl-istess post. Mo, da kien imur jettantali, la. Fem da. Ma sekonda waħdax. Meta kienet ħajja. Għax. U jafa ħajja. Jafa ħajja. Kien imur jettantala xi darba. Ujja. Jima nafu kax nafa del-storja. Kien imur jettantala. Kien imur bellona. Imma di, leħina għaraftu jena, għax wara li għaluli. Għax inti tafaw kol. Jena nafa jkun ta' d-nizaj, di għandak jkun fuq d-design, imma jen nafa zaj. Imma kif semma, tluvieri, mill-leħina. Ma ġver intom kontu għadin tamlu ghost hunt. Konna ġibtu għemmi, lojen, għax jena jlena fuq. Għax dan kieċet jemmen. U dan għatlu mela ġibu. Għattefem. Dak iċempillu, konna għasadni lu, għandek uġi, u sibni għemmek qabilna, kun jaffej seqrin uġi qabilna. Ma, issa, tajd li ġili rajt, għax l-għu għatlek li ma tanċ ma narawx. Mela darba minnom konti tlajna għawdex, qabel ma tlajta għawdex, ħabib tijaj, għalli jgħamil ghost hunting u għol, għalli ġul, għalli ħani badek f'dal-post, li għawdex ma tanċ nafu, ma nax fejn uħontit u fejlja. Għalli mur f'dal-post, u batnejli fejjed, sabiħt morru, sabiħ. Għalli morru għemmek, għalli mur għemmek, għalli u provi għemmek, għatlu nitla. U da, bdejt tħalt lajf, imsaw, dak il-ħin għatnore fej, da għed għal-pleliħi, le, sorry, il-partner ti għettelu għataw fil-bahar, taħu kafej u għek, għettela jinġej, tlaqtem fuq. U tlajtem fuq. U kif tlajtem fuq, għabbat il-da lajf u għetlu isma. Dwejra fuq? Fuq il-ramla ħamra. Għarajt. Hemm lukanda mek, mkisra bekka nżemmja. Fejju l-issis kejf. Dennaħa. Mek. U tlajt hemmhekk, issa da kollox jista' jkun, jiġifieri jista' jkun kien hemm kelb, jista' jkun kien hemm Ġurdien, jista' jkun kien hemm ħafna affarijiet s'issa. Hemm kien jaħxin lili. Ġurdien vera, ma tnix tibża minnu, x'qed inrabbi l-hamsters, ma tnix tibża minnu. Jiġifieri tajba dik ġietni. U għax kien idejani Ġurdien. Darrab il-hamsters tagħmela. Vera, u ħelwin, Bizza minnhom iġrieden. U da insomma qiegħed hemm jien u kif qiegħed hemmhekk. U bdejt jien il-ħadd, ħadd ir-radio miegħi, l-spirit box miegħi, u bdejt. Waħdi kont qiegħed. Wara nofsinhar da kienu sija satej. U bdejt, u malli bdejt eżatt nisma' l-istess isom mixi xi ħadd fuq. Isu fuq ramel, għaxan ħafna ġebel mkisser, u bdejt nisma' daj. Għettila minnaw għawek imma, minnaw. U ma bdejt nisma' xeħ li fil-radio għaddej jiparlaw, insomma. F'daqqa waħda għettila tajd li kemmilek mejta, kemmilek nieqsa, da minn batni jem, għalli la, jek jħeraħda program għedlek vera, u kien għawek u għol minnu, u ma semmiex. U għalli ħat jgħidlek li la nieqsa 5 snin, li lu għatlu illa nieqsa 5 snin. Jimort 5 snin wara, mela li suppost jgħid li la 10 snin nieqsa. Għettila kemmilek nieqsa minn dil-ħajja. Għatli 5 snin, l-istess klim li għalet lilu, ġvir di dijem tajt li la mejta 5 snin. Mela, imur najt il-partner tijaj tibza, tifimni. ħanajlek għalfejn, ma tantx tagħmel sens għalija. Mhux qed ngħidlek li ma nagħmilx ta' donket. Jista' jkun għalissa jista' jkun kif qed tajt inti. Ħanajlek għalfejn ma tagħmelx sens. Mela, jekk mar xi ħadd ieħor mar sieħbek u qaltlu 5 snin. Suppost 10 snin jiġu 10 snin. Sekku, dik ma fintix. Ejja nagħmlu mod ħan itkellmu naqra ġifieri fejn jidħol dawn l-affarijiet ta' spiritizmu dal-imbarazz. Għanamlu mod it-teorija li dawn imwaħlin fil-ħin, fiż-żmien, u hija tibqa' tajt alla for jabda 20 sena, 100 sena, qed tibqa' tajt ilha mejta 5 snin. Jien hekk rajt. Mela allura kif ma qalitx jien mittillum, għax jekk il-ħin ma jeżistix għaliha l-ewwel 5 snin għaddew. Jiena qed ngħid sissa le, u għandek raġun fuq inti li vera frem tagħhom il-ħin ma jeżistix. Fil-verità laqqas tagħna ma jeżisti il-ħin ta'. Aħna l-ħin. Tifhem, ġifieri qegħdin naqblu. Ġifieri semmek rajt. Però mbagħad mort flaxija, lila tela għalt li mur inti, għalt li huwa li trid. Mela mbagħad waqafta fil-pjazza ma nafx x'jisimha dik hemm fuq.
U mort hemmhekk itta mhux għandhom sija kollox. Inżilt bil-mobile biss, ma kellix affarijiet. Inżilt bil-mobile, bl-Spirit Box, u dħalt hemm ġew. Fid-dlam ċappa għax kienu naħseb 8:09 għamela kienu d-disa għax kien dalam. U dħalt bil-mobile ma bdejt nara ġejjin hemmhekk. Di għada fuq għandi fuq TikTok fuqha. U Zaqqa waħda, għettilom dal-għodu kelmitni mara u jek, għettilom kelmitni spiritu femminili, ekkina dil-kelma. U bdejt nisma xaħġa, mux ċar xej, ma bdejt nisma xej ċar, ġivir laqalu li xej. Zaqqa waħda, naqbat il-mobile, indawru jek, u nara del, maqqasu del, isu ċappa sowda, isu sħabba sowda. Għandi fuq TikTok, ta' tara, miexja jek, jiena bajtek, miexja, daħle ġo kamra, mort waraja, biex nara jek mux kien xraġa, forse għatnejla kien dlam ċappa, u bid-dawl tal-mobile bis. Dejt nara, jek kem xaħat, u blan tiqaw la mbib u xej. U mux ħanedek ma bżajċ, imma kif jista' jkun. Di, ġunna ħallifa jien li la kienet xedow tijaj, la kienet xedow taħat, u ma kienet xej. Imma di kienet ċaħġa li il-ftit li rajt jiena. Ħanajlek, jien nħobna l-qba tal-avukat tax-xita. Kultant del, inti tara del kbir. Kultant taf taddilek. Naqbel miegħek. Anki kollok xara qudiem il-lenti, qudiem id-dawl. Meta jaraw l-orbs jgħidu. Eżatt, tagħmilek projection kbir. Del jikber. Sawa? Jista' jkun ukoll. Però ngħidlek hekk taf għalfejn. Il-moħħ. Ngħidlek għalfejn qed ngħidlek hekk. Jiena darba kont qiegħed Manuel Island fid-dlam ċappa u kelli torċ. U niftakar, da kien hemm il-ħaxix naqra oli minn mal-art, ma kienx daqshekk, il-ħaxix kien daqshekk. Jiena bid-dawl tiegħi bit-torċ, dejt nipponta taf li hemm dawk il-kmamar tal-Ingliżi. U ma ninsija qatt kien hemm bużbieża twila. Għadda l-ostja bużbieża ammirajt id-dawl fuq għajjen. U d-del ġi projection. Naf nifmek, mela, nifmek. Għatalitani ħassarni, għax kien naqra zaħirari hubdit miexja, u literalment, isa qed tara bniedem, qed jagħmel lek. Mela. Sakemm inti tirrealizza x'qed tara, u mbagħad wara. Mela, mbagħad wara. Alla dik. Mela. Għalhekk qed ngħidlek ġirid kultant. Ġieli morru ta' ġifieri aħna. Da jgħid li ma kien hawn xejn illum. Ma smajna xejn. Jibat li recording ngħidlu Ġul. Ġul, illum li tal-li kien hemm jagħmel li. Ngħidlu mimli. Barra l-Spirit Box, tużaw it-tape recorder. Hija u Ara jiena dak. Daka għandna bih eda. Daka jien nasal nemnu dak. Id-dar tiegħi. Id-dar tiegħi jiena jgħafna id-dar tiegħi. Da jesperimenta sal-lum stess ġifieri. Id-dar tiegħek stess. Id-dar tiegħi jiena qed ngħidlek. Da jagħmel xi ħaġa minn Spirit Box. Ma temminx il-klim li nibda nisma'. Ma qas Ma sekonda bil-każett player. Le. Spirit Box. Le. Kważi. Qabbat il-mobile. L-inqas ħaġa. Aeroplane mode, aħna dejjem aeroplane mode, kemm se jkun qasaw ġew, kieku qas naħdem hawn ġew jinħabba dwar kollox tellifna. Qabbat xi ħaġa, m'għandix taqsam ma' Spirit Box, m'għandix taqsam xejn. U anki ġabib tiegħi għandi. Qed titkellem il-missier, jien joqgħod dejja ma' ġenbi. U semma u għallu bismu għallu Steve, da ġet jagħmel. Steve, smajta, jiena semma ħieli jiena ma tantx nara ġet nagħmel. Mingħajr ma nuża xejn, qed ngħidlek. X'kien qed ikellmek fuq xi. Le, jirrekordja mbagħad jismagħha. Dak li ma jismaħħiex. Jirrekordja. Jibbatili. Nara. Semmielu Demons. U hemm affarijiet li tibda d-dej. Le, vera. Issa jgħidlek pereżempju, tini eżempju ta' xi. Li nibża nitfejlu. Ejwa, ċempilli ngħidlu ġol. Għamma ħafta għasri tiġi miegħi. Semmielu Demons u Angels wara ftit. Tajt kombinazzjoni. Issa dan mhux bi-Spirit Box ġifieri, jirrekordjahom bil-mobile. Ma tisimgħu ċari jew paredolja u jismagħu aktar ċari minn ma sax nagħmlu. Issa qed nagħmilhom iktar għax qabel ejwa kont indaħħal ħoss li dan. Imma qed nibda nagħmilhom minn l-ħoss ġifieri nisma' lilhom biss issa. Tiffiltruhom ġifieri. Tiffiltra l-ħoss. U nibda nisma' lilhom biss, qiegħed u jibdew jgħidu huma stess. U vera, ma kontx nemmnu ġifieri fiha di, ma kontx nemmnu. Ta' kif qed jisma'na da, kif qed jisma'na. Jisma'na da. Da għandek bitċapparat inti. Mux li għas u apparat, ma s-tista sejjaħlu apparat. Għetnejlek u kolli. Mux ħansemmi xini, ma jista jgħamela.
Bdi. Liena n-esperiment, għaddar, Vibration, bil-vibration. Kejt, stramba l-bicċ, ma stax nemnu. U ma stax nismaħkom. Eżempju fejn hemm jagħmel jgħidli jekk hardcore għax jgħidli d-dalem u kemm joboduni li jibda jgħidli. Ma inti qed tgħidli Julian li inti ma tifhimhomx li. U jismaħ, issa sirt nifhimhom. Issa hemm affarijiet għax għandi ħabib tiegħi semmejtulu fejn hemm il-kelma. Għajt li trid. Hemm il-kelma libba fin-nof, u semmajtilu, semmaħħa l-ommu. Mux kelma li taħseb tgħid u hija naħseb. Semmaħħa l-ommu. Ħa ngħidilkom għalfejn, għax jista' jkun dali, għax peress li inti Julian qed tgħidli li jiġi li ma tifhimhomx. Jista' jkun. Nifhimhom issa. Jista' jkun li din hija paradolja awditorja. Le mhix. Taqgħet ngħidlek mar. Damar, semmaw il-mistieru, ommu qiegħda fettija, għadlu anke minn qed nisma'. Ejwa, semma l-ommu, semma ta' ommu, kollha, il-familja ta' kollha. Ġifieri jkolli nismaħħa jien mingħajr ma tgħidlix qal. Ħanajlek mill-ewwel Jifimma naħseb jien. Ħanajlek il-moħħ kif jaħseb. Nafxattaj. Lek inti ħatajli simgħu ħajajlek Angel. Ma tix tajdu xini. Kif ħanisimgħu jiena ħanajlek Angel. Da ma għallix xini Demons u Angels, ma għallix xini. Ija smaj Demons u Angels. Issa t-nirek, għini bella ħanex kien minna Spirit Box u xej. Għaxem bitċa fejst ta' Stephen, mistiru għaddu kemm immortu da. Qabel kienu jdawru l-long play tal-Black Sabbath. Mux vera dan. Mux vera, imma dik tant tagħmel dak l-ħsejja. Imma fil-bidu daw l-affarijiet bdew dak mod kif nagħmel jien qiegħni. Bil-isa xtajdilaw. Bil-vibration kienu jagħmluha. Fil-verità, fil-bidu. Fizmin l-espiritizmu għaw, fizmin... Recording. Senjuri, jekkinu. Le, recording. Kejt, mux ħanajdlek xini di. Di, wita mi fejn mortu ċimiterju. Wita mi. Morna xie sentej qabel naħseb aħna, konna. Għawek, għalek tinnu ta' xaħġa, mix xara. Jena, emmek et nara, Isu. Isu, wiċ ta' tifla. Mela, dak jek norila fuq il-mobile terċar. Da morna emmek aħna, għax għallu għanna murem, għax naħseb tajjeb u għek, u morna emmek, tfiħli. U morna emmek, u ħadna, ġewiħet minn Sweden jew Switzerland ma nafx minn fej, għalli nishtiq lan kun għawek, għalli niġi wahda ma'kom, u ġiħor ma jemminx. Int ma konx mi jemmek, naħseb ġejx. U tammi, ċimtieri ġejn mi jkont. Le. Min kien emmi jemela? Kienem xaħat mi, kienem xaħat mi. Issa namlu. Le, biex recording biex ta' li tamel inti. Li namel jeni da, kolla memlijena. U da, kif ijat emmek kien, kif nitfas għajjek. Issi ma nemminx fizikament li jista' jmissuni għawek. ħanajtek, ma minix ċert. Kif daħħat saqib biex npoġġi l-basket biex noħroġ it-torċu u l-affarijiet, l-apparat. Jamlu li jek ma siħi, għedċi ġurdinjen. Dal-bank tal-ġebel, kif titħol eżatt minn hemm bank tal-ġebel hemmhekk. Ma jinfitx hemmhekk, m'hemm xejn wara dak. U nħossek, ma saqajja, u għaġbit saqajja. Qed xi ġurdini qed tarajt li nafġol qalziet jew hekk. U għamiltek. Batt it-torċ u ma rajt xejn. Mela minn hemm bdejna. Faċċata kien hemm id-dawl tal-qamar, kien ix-xitwa, kien hemm id-dawl tal-qamar. U nara fil-bib tal-kappella nara tifel. Ettru miġru, bajnejja rajtu, minn wara ħadid. Jimma nekdibx mandiġ għalfejn għod nikdeb. Minn wara l-bib. Hemm il-bib u hemm l-injam wara. Ma lekket najlek għax wara. Injam, hemm l-injam. U nara, tifel. Ettru miġru, u rawħ. Naqbat nħu ritratt. U ħat ritratt tijaw sħiħ tal-pannella. Tal-bib u tat-tonda fuq tat-tija. Dak ma ġiex jider u ġi jider da. Jek norju l-ek sow da, għandu isu pajrid da, jiġi. U mux tifel, jiġi iktar isu bid-daqna dak. Jek norju il-mobile tara iktar ċar. Dak vera, eżat. Ara, Julian, jien kif naraħħa jena. Dawn, kieku kellek taj li xtaħseb li huma jew ma xiex tassoċjom najlek iwa u ċuħ.
anke da. Ma dak ma tlix l-istorja ta' dan u tiġa. Le, dak ma dak. Kważi titnajlek x'inhu għalija ngħidlek x'inhu dajjin. Wiċċ ta' bodbot qed nara jien hawnhekk. Dak mhuwiex tajjeb, dak għalhekk ġibtulek biex norik l-eżempju minn ħaġa oħra. ċar minnhom huwa dan u dak forejtu li mill-ewwel għadd tat wiċċ ta' tifel. Issa dak għandi. Però again, ħanarġa' ngħidilek ġifieri naf li forsi ħankun naqra alla ċandropatku. Jien still nibqa' ngħidilha dik paredolja. Mhijiex imma ħanejdlek għalfejn. Dik rajnija bajnejna aħna, bajnejna rajna t-tifel isfel bajnejna. Kif nieħu r-ritratt fuq? Dak ċar, dak vera ċar ta' qiegħed, dak qiegħed ċar ħafna, dak issa ħadlu ritraqqaw, printjajtu issa d-dar. Jekk taraħ sewwa huwa raġel bid-daqna, mhuwiex tifel, isu tifel bid-daqna. Issa jien qed forsi kien hemm xi pittura hemm ġew. Tista' titawwal ġewwa ta' jidher ta' mhux inhi tista'. Mela qbad it-torċ. Mbagħad hemm chicken wire. Ejja. Qbad it-torċ u bħed nara biex jara għax jien bħali jien qed ngħidlek xorta xettiku, jien xorta xettiku. Nibda kif jista' jkun. U bdejt nara u m'hemmx pitturi, m'hemm xejn ġifieri, qed forsi hemm pittura. Datlek mill-ewwel da borza dik vera ċara. Issa dan ġo post isu brix mal-ħajt. Għaw min jaraħ dak? Wiċ ta' xitan ħanajti? Wiċ ta' bodbot nara. Mux wiċ ta' bieħ. Eżat bodbot, kettejt. Issa da, kit. Mux taraħ, ma taraħx bajnejk da. The Baphomet. Bin-night vision taraħ. Baphomet mundux jaqsam ma' Lucifer, Ejja. Da, jek tmur inti ma taraħx jew jien naraħ, bajnejna ma naraħx. Jien fid-dlam, jemorru. Tixal torx ma taraħx. Bin-night vision taqbaddik, mela tħanna ġo dal-post, jena ħana morru kitla darbit fil-ġimgħa. Morru f'dal-post u dejjem f'dal-post. Jista' jkun brix mal-ħajtu milli ma tarax bajnek taraħ bil-dax verità. Imma kif? Eżatti qed issa. Mela ngħaddi minn hemm qedtilhom x'aħ noħodkom f'post qedtilhom fejn dejjem nara da. U ma ġi xejn. Batti t-torċ normali, batti n-night vision għamiltek u ma rajna xejn. Tħanna aktar il-ġewwa, imbagħad ngħidlek fejn qiegħda. Tħanna aktar il-ġewwa, qedhom ifsir nerġa' mmur, tax ma jistax ikun, qedhom ġelġa mort hemm u rġajt rajtu. Nagħmelek u naraw hemmhekk. Mela l darba ma rajniex, imbagħad rajnieh. L-istess post, l-istess minn ġottieqa rajnieh u kollox. Bot, daqs tal-wisa, tħaltem ġew, is-sena ngħidlek ma tantx apparat ma tantx nuża. Ftit li xejn. Batt il-kejtu meter u ħdeħ qed jarawni bin-night vision minn barra beda jixel aħmar. Tella kollu, tella follu, tella sal-aħdar. Baqtiela. Noħroġ minn hemm, nitfi night vision, nidħol u ma tagħmel xejn. Mela, tgħidli għax ġibditlek in-night vision. Le, ma naħsibx. Ma tiġbix dik, għax jiena nipprova magħha ma night vision lek bil-mobile ejwa. Mobile ejwa. Issa, remote control ta' ġavetta jek ta' fasa. Hemm ħafna affarijiet, jien ma li tħaltaw hekk tlut fida għax imdorri nitfu bil walkie-talkie pereżempju. Jew dak mill-ewwel. Daqs kemm jgħidu li għadu dak walkie-talkie qed ikellmu wkoll. Aħna nemnu wkoll li huma daw. Ara ma taħsibx nemnu kollox aħna, ġifieri aħna li nagħmlu. Għandna l-idea li hemm xi ħadd fuqhom, jekk m'għandhom ġieli ishom jittajmjawhom. Issa, jien jagħmlu ħafna. Illi immur sili ma smaħħa, dejjem imma l-istess mara l-istess leħen, issi mitit li uħti. Dik kont ħansaqsik fuq. Mitit li uħti ta' 34. Ma ngħidx li ta' ġifieri jekk kellimni, imma di l-istess bħalma reċenti bdejt naħseb jiena. L-istess leħen. Li hemm isu jkollok attachment, ikollok entità taqbad miegħek. U hekki, issa ngħidlek ta' mela ħafna kliem nkunx ngħidu. Mela di jew malli nibda imur ħafna waħdi, jien waħdi mmur ħafna waħdi. Hi Julian. Tgħidlikom razzjoni qallu li hi Julian. Ġi Julian. Sejjer Julian. Issa l-rasa tiegħu. Ejwa, vera. Jien ħeta xekkat kon ngħidlu jien. Ma biex niddejja ta' ma x'inhi jisset tiġlu warajja. Ġi Julian sejjer Julian. Dar kif ħanajda. Dar boħra morna fost. Kien sar suicide. Intkom mortu ma mhux hemmhekk. U kien qabel xi ħadd. Mela fdi nisma' mara tajjat. Però mhux hemmhekk ma smajna xejn konna jien inti u lieħor twil. Immur f'post fejn żuri ħdejja, żuri hemm post, nħobb immur ħafna hemmhekk, imma nħobb immur fiha. U kif wasalt hemmhekk? Di minni di tfajla ħana tfajla isa leħen ta' tfajla għandha qalt li jew qabżet, naħseb qabżet qalt li. Ma kombinazzjoni qalt li qabżet. Konna għadna ġej minn hemmhekk minn dal-post, ġifieri, imma hemm ħafna affarijiet illi jew nkella ġejs, inkella qegħdin f'post
antik dal-post. Antik u l-ma jinfetaħ. Kont li bes ġaketta blu. Tal-kulur, mela, stejdonna ġir il-kulur. U nejdom jien li bes għaxin biex nkun ċert anki. Jew xandi fidi. Jew xandi fidi. Biex tikkonferma tara kux vera li tikkonferma ċaħġa. Għana ħabta jikonu jafu jekk għandil qaws, eżempju, fideja, jgħidu l-kelma. Jina ħares, ma għandi xej kontra minn ma jamminx, taġ viri, għadna jillek vera. Sammajtielek, meta semmaw li għandil qaws fidi. Sin għasna fli uża l-qaws da, illi nafu ta' għizmien, ma laqqas bisna fli uża l-qaws. Jafu, semmi wir, Tal-arċeri. Jafu li nużaħ. U jina għasna fil-li juża dak. Dar ġiviri. Għara kemm jafu kollox x'namel u x'ma nkunx qed nagħmel id-dar kollox. Mela, darba minnhom. Għandi sejjer, qed ngħidlek għandi 777, għax għalaqqa minna waħda llum ukoll. Darba minnhom konna ħana din sittaħwa. Uħti mejta, it-tifel tagħha rabbitu ommi. U konna miġġildin, tista' tgħid is-sittaħwa. Imbarra jien u t-tifel ta' toħti. Mela mmur fuq l-qabar toħti u għedtila rajt rup jien. Ma tistax kun kombinazzjoni di għax jiena kultant naħseb bħalek. Għedtila rajt rup, għamlit li hekk biss u leħena. Fuq l-spirit box. Fuq l-spirit box, imma twila, mhux għata. Dar l-istazzjonijiet kollha. U bajdu tiġġieldu għedtila tixtieq tibatlu messaġġ il-Daniel dak il-ħin. Tiġġildux miegħu. Ma dak il-ħin, tiġġildux miegħu. Issa l-istess għax jgħidu għax ikun ir-radio għaddej, huwa r-radio l-iktar li jiddejqu meta nsaqsuhom qegħdin sofi qegħdin jew saqsi l-ommok, jew wox ommok. Qed niftakaraw. Jew fox ommok. U għaliex taħseb li jgħidulkom hekk? Ma nafux, taf x'nagħmlu tgħidulnek, skużawna nitolbu għalikom, aħna tlaqna, xorta nitolbu għalikom. Meta qallek int ma. Ejdi. Jekk intom xajjen u meqgħu. Issa ngħidlu oħra Mejtin. U għallek inti. Jekk forsi rajtu. Inti tiddaħħaq. Għalli inti tiddaħħaq. Issa minn il-ġimgħa l-oħra. Allu inti tiddaħħaq. Kultant hekk ngħid ta' bħalek tajjin imma. Allu le għax da allu minna il-mejt. Aħna ħajjin jew għalikom mejtin. Allu saqsek xi ħaġa. Għamillek, inti tiddaħħaq. Qed tifhem. ħafna nissa mawa kollha ġifieri. Jiena u da. Tistannik is-saqsija li di. Jiena u da tgħix kemm tħaqna dak il-ħin. Xi darba li bżajt jiena. Kont ħanajlek għadxi darba pereżempju kien hemm moment. Jien ma nibżax, jien vera ma nibżax, vera ħeġi su nidħlu u laqgħa qasda ma jiddejjaqtax veri, u se tiġi ħejja wkoll mjejjerin qed jiġi wkoll qed joqgħod ġi. Imma mela darba minnhom mort f'post u dal-post naf li mitċaħa qatlu l xi ħadd fih dal-post. Qatlu ċaħat fih. Dik kienet storja kbira ġvieri, ila snin kbar ta' ġvieri, mhux issa x'kieku ma nsemmijiex. B'rispett mhux ħansemmija kieku. Di ġvieri kienet ġrat storja kbira u fil-qoddam ikellimni, dam saqsejtu kemm kellu żmien u qalli kemm kellu żmien, saqsejtu fejn kien qalli minn fejnu u kollox eżatt. Kien ikwieta fuq għadita. Għadni s-sara, jgħabad l-ruħa. Kien ikwieta fuq għadi. Kien jittali għara, għetna jillek biza. Biza għasfa jkellem. Kien ikwieta fuq. U mort najt il-pa għettila s-saqat li daċki għettila, għettila għettila għettila. Għara, ma nafx, xosnijek. U dan għatlu fettilli għatlu tixtiq tajd li xkien ġralek. Għalli najlek xkien ġrali, li lek ħanuqtlok. Għallek jek. Issa jiena bdejt noħad għalli, għat nibżim, mux nibżat, inti xod niftakar f'dak il-nar. Ma nibżax, kolħat jafna li ma nibżax. Għaxin nidħol ġo shelters wahdi u nagħmel. Tgħidlek ħaġa bħal din is-sabiħ. Bdejt noħad kull min-nar, bdejt insaqsih kull min jaf li nagħmel daw, bdejt insaqsih, qalu li letu ħadix hekk ġud. Dik x'kienu jgħidu lilu, x'qalu lilu, li jekk iballa joqtluh. U hekk kienet. Mela, il-dan iħdu miegħi f'dal-post u morna. Qatlu imxi miegħi ħaġi sitlu għax hemmhekk. Reġgħu nsejx għalunna ma reġgħu kellmuna u reġa' kellimna da minnu. Tajt kif taf li hu għax mill-leħnu tinduna. Jinstema'. U kellimna. Morru tilqetlu ħan nitolbu għalik. Recordings għadu mandek. Tista' semmaħħonna. 77, mhux ħan nibatomlok insemmaħħomlok, issa nsemmaħilek di. U kemm nattilli semma x'għandilli sem minn hemm fuqha, x'ktibt fuqha minni. Jew minnu jew minni. U immorru tilgħet darba qedlu li għettini darba qedlu għednilu ħanitolbu għalik u insomma u għaddiet. Morru tilgħet darba
Għandu għandna xi fjura jew le, mbagħad għandi dal-fjuri. Xemat. Speċċajna neħduhom, kellna neħduhom. Ejja. Kellna neħduhom, qed ngħidlek kellna neħduhom għax bħala ma stajniex jekk xtaqhom. Ġiri huma talbukom xi ħaġa. Imma dik mhux hemmhekk, mhux hemm ġejs. Le, imma xtaqhom. Xtaqhom, ġifieri talbuhomkom. X'ħadd għallek ġib l-fjuri. Imma temmen, għax aħna wkoll qasna. Speċċajna Ma nemmnu wiex aħna. biex iħossuna li dejnihom. Il-fjuri nsejna noħduhom l ġejma tal-post. U ħadna U l-dan għatlu. dak fjuri. Il-dan għatlu ħammur għandi xema nġibilhom il-mudur. Eżatt. Għestilhom skużawni, qed ngħidlek aħna nirrispettawhom ta' skemm kieku ħasbuna mġina n-nies ta' ġifieri. Imma dak rispett u kulħadd l-opinjoni tiegħu. Għettilhom importa minn flok fjuri għandi xema. Mort inġib di xema, mort malaj inġib di xema mill-mutur. Tellajta, poġġed di xema fejn naf illi għawek inġara xi ħaġa. U kif nagħmel hemm qalu li grazzi. Smajt il-kelma grazzi ġifieri. Imma grazzi twila. Għax mhux grazzi. Taf kemm jaġġelu, tieħ kemm trid. Silla bajja kważi. Ejja, u imma kif jgħidha sħiħa u l-klim l-oħra jgħidhom ossa tar-radio, fehmt jiġifieri jekk hello. U ħana tagħna jgħidilna grazzi. Imma l-fatt li aħna fehmnihom li fjuri. Jiena kont forsi nqar minnek li ma nemminx, mhux ħansemmi xi ngħid il-ħaġa ma naħseb kont tar minnek. Jien mhux ma nemminx. Jien l-unika ħaġa li ma nemminx hija li qed nitkellmu mal-mejtin. Dik ma tinżillix. Xi ħadd tkellimna, ma minnu, vera, minnu issa. Diki, xi ħadd tkelmek. Xi ħadd tkellimna. Però jien ma nemminx li qed nitkellmu mal-mejtin. Alla min taħseb minn xi radio da jew hekk taħseb. Jien ma ngħidx ta' ġieli. Jien għandi twemmin, ġifieri li hemm jeżistu entitajiet li jkunu. Hemm entitajiet żiena wkoll. Ninserta ħafna. Jien ħanajlek di ta' ħażin u tajjeb jiena ma naħsibx li hemm fazzjonijiet. Jiena naħseb illi skont kif toħodha inti tajjeb u l-ħażin. Wejja, eżatt. Jien di li mejjet li bniedem imutu jibqa' fid-dinja bħala ghost tajlu li trid fata tħares ruħ. Skema u ismijiet jien dik ma ddoqlix. Għal ħafna raġunijiet. Sewa, waħda minnhom pereżempju għandu vocal cords pereżempju mejjet m'għandux. Infatti, għana investigazzjoni. Jekk hemm xi entitajiet oħra li jeżistu entitajiet oħra ngħidlek iwa nemmen, m'għandix dubju. Jien ħanajlek jien ma nistax ma nemmenx Ġulja għax jien rajt. Jien rajt bajnejja. Jien kelli esperjenzi ġifieri. Ma nistax ngħidlek x'kienu. Fimt, imma xi ħaġa rajt u ħasdetni. Ġifieri mhux darba tnejn tlieta. Jien għandi tlet stejjer ġifieri li rajthom fiżikament, rajthom jien rajt xi ħaġa. Għansaqsik fuqha. U darba minnhom rajt ġrali każ li bdejt ngħid isma' ma jistax ikun mhix ħaġa normali. Kieku tara dal-mikrofon inti minnaw, minn arħat mod imissu, tajli ġibidlek il-waqajr Mirko, u tara ħmixilhaw. Tajli kif il-ostja jista' jkun. Fimti ġieri hemm affarijiet li ma tistax tispjega. Ma rajt jien hekk dawn l-affarijiet. Pereżempju, fil-bidu meta tilkom tas-siġġijiet. Jiena rajt ħafna videos tajli fuq YouTube hija videos antiki. Jista' jkun li jkun hemm xlief, jista' jkun hija, ma ċertu movimenti tinduna li ma jkunx trik, ma jkunx xlief. Li tibda tara ċertu videos, maqbudin minn CCTV kamera, pereżempju. Is-CCTV tajba, ħafna dik, dik tista' taqbad ħafna affarijiet biha dik. Leġi li tara affarijiet, tibda tgħid imma ma jistax ikun trik. L-għan dak iż-żmien ma kienx way out, ma kienx AI. Tajli ma kienx CGI imma da mhux CGI, jien narfu CGI. Fimt? Affarijiet paranormali, ġifieri intom bħala apparti il-ghost hunts, qatt kellkom xi esperjenza paranormali? Le. Dejjem xtaqt. Le, jiena bħal matlek fil-bidu kont dejjem isdi rid nagħmel xi ħaġa li forsi ħadd ma tantx kapaċi jagħmilha, jibżej jagħmilha mhux kapaċi. Natkasra ħaġa dik kien hemm tlieta ma kienu kulħadd jibża minnhom. Msijek jan ġvieri u jien kont wieħed li nidħol ġodda l-isqaq biex nimpika. U minn hemm naħseb birtek jien, naħseb beda jiġini l-kuraġġ u hekk. Imma l-bqija paranormali. Le, qatt ma kellkom. Fimna dak iż-żmien ma kienx hawn apparat. Investigajtu xi dar privata. Ejja, morna. Dħaltu ġifieri ġod djar privati. U x'inhu huma l-esperjenzi tan-nies meta jiġalukom għax biex tasal ġib
ħanajdu l-ghost Mela, hunter sewa vera, id-dar. vera, s-sja. I mean, Biex tkun tasal vera, rajt xi s-sja, ħaġa biex- li vera, vera, sewa werret. t-tajt, s-sja. In-nies, jekk ċelqet naqra di, Ejja, jgħidulek, Infatti dejjem hekk qed jiġri. għandi ħares. Dejjem hekk qed jiġri. jgħidu li hemm ejja waħda għax qed naraw affett teacher. Morru jena u da, wara Morru, kif noħorġu, u ngħidu telf ta' ħin. ngħidu qaso. Imma Huma jixtiequ li għandhom ta' ġifieri. dik kont ħanajdu. Jixtiequ li Wishful thinking għandhom. diġi. Jixtiequ li Mbagħad għandhom. mbagħad jibdew Jekk daħlu- ngħidulhom ma smajna xejn. Itta dizappuntawhom. As grazzi ma jgħidulek imbagħad, as joffrulek ta' silma mbagħad. Ara daqsxejn, la ma jkun hemm xejn m'hemm xejn. Issa aħna kieku għandi leb. Nixalu u ħad ibda. Hello. Mhux hekk. Ma da jagħmel Jew inkella tri. Tri mela xaħti talla, mela li u jagħmlu lek mhux storja. Allora bekk jiena ma naqbilx ma lebs. U għaw minn ma jħobx ir-radio imma ma jifmux ukoll, ma jifhimx il-dak tiegħu. Issa wara programma għandek naqaħin, 5 minuti nsemmalek Ron, semaħulek Ro, kif jinstema. Mhux kif nirranġax għandek nollih, nollilu biex jinstema. Tollilu l-voice, oh. Nollilu, u naħħullu għan-noise u hekk li jkollu. Ma jiġix perfett għax ma jistax ikun imma u semmaħomlu. Anke ritratti għandi u affarijiet għandi jiżjed. Ġuri, inti taħseb li, għax interessanti li għadek kamat li jissa u l-nis jishtiqu. Għax saft it-tazminilu li kollok dar li tkun hontit, naħseb hija xi ħaġa li ħadd ma jixtieqa. Fimt? Mhux hekk. Ma illum il-ġurnata qed inħossax, qed ngħidilkom ta' falfejjax jien ġieli jibatu li wkoll jibatu l-Merko jibatu. Ma tmorrux. Ma tkunx tmur għajdinna mmorru għana. Ġieli mort. Fil-fatt għandi bħalissa batet li persuna medium. Tridni ninvestiga dar maħħa mediumi. Trid tinvestiga dar ġo post. U għattalin niġi miegħek. Law ħaġa li jisaqsu n-nies, ismu kemm ħażhom li nattilhom li. Xej, aħna bdejjem xej Aħna tipo jiena skop ta' riċerka. Daqshekk prosit. Fim skop ta' riċerka biex nitgħallem ma' jmin. Jiena nixtieq immur, nidħol ġokċina u nara l-platti jtiru jiena nixtieq, u nara f'kriket itiru. Kemm nixtieq jien ukoll. Jiena nixtieq. Għalhekk għall-pjaċir tal. Fimt, ħalli nitgħallem. Jien dejjem ngħid Julian illi nixtieq xi ħaġa li tħarrani taħti. Daqshekk hekk nixtieq. Jien hekk nixtieq. Jiena jgħidu li tibżan, jgħidhom ma nibżax, ma nafx hekk ninserta xi ħaġa kera. Naf nibżan ba żgur. Mhux hekk. Mhux vera ma tax tagħmel. Ara jiena dejjem jien ma nafx kemm hekk smajt nix ngħidha kemm il-darba, ma nibża minn xejn. Jien ma niddejjaqx jiena wkoll. Jien xejn ma jbeżżani. Speċjalment affarijiet paranormali għax naf li m'għandhom saħħa fuqi. Sawa. Int ma temmix li fiżikament jista' jagħmlek xi ħaġa. Le nemmen li jista' jagħmlek xi ħaġa. Ejja, nemmen. Però nemmen bija nnifsi mbagħad. Nemmen li m'għandux is-saħħa miegħi. Li jagħmel li l-ħsara. U dik għatejnek. Imma meta esperjenzajt xi ħaġa beżżatni ta' vera ġifieri. Kien hemm momenti fejn it-tliet darb ħanajt 2 minn 3 jien rajt 3 apparizzjonijiet. Jiena rajt mara f'nofs ta' triq, rajt shadow person u rajt tifla. It-tifla ma beżżatnix. Sa dak il-ħin kont qed naħseb li hija tifla ta' vera di. Meta rajt dik il-mara f'nofs ta' triq il-famuża storja tiegħi li ma nafx kemm il-darba rrakkontajta hawnhekk. Sa dak il-ħin meta rajta ħasditni. Ma kif għaddejt minn ġo fija bil-karozza mbagħad. Fimt ġieri dħalt id-dar. Esperjenza ta' Le għandi 3 esperjenzi ta' vera. 3 u nofs. Dik hija dik kbira. U li niftakar li darba kont qiegħed fejn kont naħdem qabel, kont qiegħed kors, u għadin neħdu l-breakout tal-kafe niftakar u kien hemm xi ħadd qed jisma' nirrakkonta kont għandi maċċ fejn. Ġifu, għalli tal-Balal, San Juan. Għatlu għajin, għatlu fej il-vibes, dak żmien kien għadu l-vibes. Għalli dik u beda jsemmi l-istejjer li kien hemm minra dil-istess, però mhux fej rajta jien. Ġi fit-triq tal-vibes, jien rajta fil-main road. Allora ma temminx allura mbagħad hekk. Le, temmen hekk. Minix ngħidlek ma temminx. Temmen, ma temminx fuq l-spirit box ma temminx. Le, ismani. Jien l-spirit box. Jien l-spirit box under reservi tiegħi, jiena lija qed tiskenja radio su kultant taqbad kelma. Lija paredolja auditorja. Imma mhix hekk, mhix hekk. Hija l-opinjoni tiegħi. L-opinjoni tiegħek imma. Sawa. Issa, l-opinjoni tiegħi fuq dawk ir-ritratti hija li huma vera stja
ċari, imma still ngħidilhom illi huma paredolja. Issa, jien għandi ġiex ritratti Julian. Jien għandi ġiex ritratti. U għed minnhom ħattu jien u għarajni għamilna episodju sħiħ fuq. U koll nibqa' ngħid illi hija paredolja. Tatija. U koll nibqa' ngħid illi huwa paredolja. Dikka ma nafx, ma ħaxa ħan ngħidli. Ma tantu ċar. Li kull dan nibda ngħid huwa Madonna dil-paredolja sal-idej sal-għajnejn. Ma jistax tkun riflettit mara minna għal ġoħġiġa. Mistax ikun. Għaxi bħala fotografier, meta nara, meta mur ritratti. Mistax ikun. Lo ma nagħmel, skużawni waħda u li waħda għax taf kien rifletti bil-flash liktar. L-għonet bizbiz dak kont qed nixbet bil-flash hemmhekk u kont qed 45 degrees lejn it-tieqa. Ġifieri kieku ma kienx ħadd iġi tiderek, żgur li le. Mbagħad għandi ritratti ħolda ma nistax nurih. Mbagħad norewlek iktar tard. Da żgur mhux paredolja. U jekk l-istorja li ġiet miegħu dan ir-ritratt hija dak li qed jgħidu n-nies li hemm fih dan ritratt. Jiena lejja mhix paredolja. Jien mhux ma nemminx. Jien ħanamilha ċara x'in-nies ġieli jaħsbuni li jien xettiku. Xettiku daqshekk, jien xettiku daqs Mirko jien. Imma nipprova dejjem insib spjegazzjoni għal dak li qed nesperjenza. Għandu jkunu. Jekk qed nesperjenza xi ħaġa li mhijiex fin-norma tal-bniedem, fin-norma tagħna, ma mmurx mill-ewwel naqtaħħa paranormal. Le. Sewwa, għalhekk jiena ngħid l-Spirit Box jiena personali ma rridx nuża l-kelma ma nemminx biha, imma xettiku ħafna fuqha. Fimt? U inti li għat li l-ewwel li ma tagħmel ghost, ħansa minn 10. Waqqafni jom għax jena sorry jena kollu farsa. Meta tagħmilhom tax ma trixtant toqgħod attent ħafna u narhom nizbaljaw, meta jisemmu l-ismijiet. Dik li semmi ismijiet. Ismijiet fl-ma sens. Jekk kien hemm xi waħda qalt lek Mary. Qattma. U forsi Ital qed jew eżempju da. Qattma semmi. Qed toqgħod attent minn dawn l-affarijiet. Aħna tantu hekk sirt nibbib jom issa. Le qattma semmejna smijiet. Jien ma nistax insemmi smijiet jekk jiena ma nemminx illi dawn huma mejtin. Jew inkella l-iktar li daħħuni. Ma hemm biċċiet eżempju fejn eżempju ħabib tiegħi li kien ġallu xi ħaġa da konna qegħdin hemm eżempju u da ma kienx jafhom l-affarijiet. Le ma naf ħabib tiegħi biz. Tissemmix ismijiet, għax da għandu kull jom una għastran. Da kien ma la jaf il-ħoħ. Morna fil-post. Ma naf xejn. La jaf il-karozza. Ma qased jemma. Laqas kont taf x'ismu. La jaf il-karozza x'kolor kienet li bdejt insemmi. Ma naf xejn. U smajtuh jgħid id-dettalji li. Da ma jafx. Ma jafx idea. Fuq daw l-affarijiet jiena, fuq dal-punti jiena. Nafas. U jena għetlu tajd li xismu huk. Madonna li jismu. U tajd li karozza xkolori. Jena mandiġi d-għu. U l-istess meħx kolor kienet il-karozza. U għallinna l-kolor taħħa. Mela, badna ritrat tanna n-nutijaw. Ġifiri daw affarijiet taġviri. L-imbat t-konklużjoni fejt. Badna ritrat jen. Għamiltu għek. Għetlu tajd li xismu da. Taħan semmiħax baqsek ma fija xej. Għetlu tajd li xismu da, u għalli Paul. Għalli Pawlu da. Ġviri. Għansa sik ħaġa. Jena inti għat dikta tal-apparat tijak jow xattawza li ma. U xapparat ċej, whatever. Jien bellaħni, għat ma provajtaj. Għat provajtu tużaw għal dak li tagħmel inti. Le. Għax dik tkun esperiment interessanti. U meta dak ngħidu jipprova. Provaj noħra, għamil noħra. Mela jien jaf post. U da jgħat id-dar. Għalli jgħan iprovawa. Għalli jinti qabbat minn hemm l-Spirit Box. Il-blind. U jiena xed jgħidu għanda. Il-blind ċismu. Beda jgħidilna il-seċ kienu l-affarijiet għax jgħidu ftit. Dik aħna konna ħnamluha bħala esperiment. U mbagħad ma minniex. Ħadmet qedlu ġul qed jgħidu kollu. Għax inti minnhomx tisimgħu l-xulxin u qed jirrispondi lilek. Konna fuq il-mobile. Jiena d-dar tiegħi u da jagħtu post ieħor. Jien jgħat post il-bod da jgħat id-dar u da ċempilli għalli għat l-ġur għen għamlu għak u għek. Interessanti, għak li għamil int interessanti. Għat nejlek tant interessanti li stessu koll. Għara, jien nemmen li daw l-affarijiet f'dan il-sujġett titta esperimenta.
Jena, mhux tajjeb dan, kollu għaks. Jena, iktar t-konvinċini b'dak mill-li bi-Spirit Box. Imma għalek aħna niprovawhom daw, għalek niprovawhom, għax aħna ma. Per eżempju, jena dal-ħafna gadgets u bullshit, per eżempju, jena għandi dik il-piramida. Bullshit. Dik kje, u da metti xal fuq. Mista ngħidlek fuq għadik, ta' Per eżempju, meta morna fejn morna, u tammi, ma xalliġ darba. Jo, u tammi xalet. Le, naħseb fuq Il-Mosta. naħseb ma xalet, ġodar xalet il-kom dik dik. L-ostja, ħin kollu. Issa, il-rempot. Kemm ifaħru għal-rempot, jien meħħejtu, beton kelli, jien nifaq xi 6,000 xi ħaġa da' affarijiet. Indjem nixxi ta' fissat fuq dawn l-affarijiet. Ir-rempot. Itfa' nemusa, hija ta' taqbad id-doq. Taqbad id-doq. Għall-ewwel qed tiliwa tajba s-sedi, imma baddejt nara u nimsaħa, u noqgħod nimsaħ li għalli, allura nibda ngħid tara fejn u dak it-trabbiet li beda l-kien, trab xejn, nemusu l-qiegħ. Jiġifieri dak ma nemniex fihom. Il-kejtu meter temmen fiha. Ifimni, il-kejtu meter jaqbad electromagnetic. Nuħodha miegħi jiena, jien bħalek nuħodha miegħi ma. Jien taf meta nemmen jien Julian, ħajlek meta nemmen. Ma nafx hekk tiftakarx il-video ta' Witammiq meta tlu ħabbat li. Witammiq kelmuna ħanemek. Jien kieku ħabbat li l-bib tal-kappella li konna fl-mem ħaġġo fija, sakra bil-katnazz. Dajt ngħidlu ħabbat li. Tlet taħbitiet irrid. Konna qbad l-ekupment kollu, ma nafx kemm jiswa, konna armih, kemm kont nħallih. Ġol skip, konna ngħid m'għandix nambih l-ekupment. Għax ħabbat li. Hija prova ċara. Fimt. Namlu aħna ta' dik ukoll. Ta' ġi li smajtu. Ġi li smajna, imma mhux daqshekk. Issa kien noħra. Jien m'għandix bżonn EMF meter u da kollha ngħidu. Aħna minna ghost hunt. U konna viċin ir-rabat ħalli ma nsemmix fej. Issa nar is-sibt. Is-sibt mornu, jew laħad. Dek għabiex ġeddek. Dik kombinazzjoni żgur. U għattilom jekkaw xaħat għamlinna ħos. U nisimu. Għattom dak il-mortal. Issa kikur id-dik għattin jesien, da għadda bdaw jifaqaw mortali. Ma mortal kien. Mortal kien. U mela. Mela ħanajlek kombinazzjoni. Ħanajlek kombinazzjoni. Issa kombinazzjoni ma nafx. Meta kien hawnlek lissi u meta kien l-erba' tlieta. Tlieta kien hawnlek lissi. Monna jiena u ħabib tiegħi ħansellimlu, Juan. Monna jiena u ħabib tiegħi biex bit-teleskop ġifieri biex naqbdu il-dawa u shooting stars insomma li kien hemm u hekk monna biex naraw l-eklissi u ħafna minn da shit. Ma propja morna biex joħodni ġo post fejn fil-passat beda jħoss xi ħaġa kera. U aħna u mixjin konna ras id-dawara. Naslu f'post, għatlu għatlu ostjatlu kif qed inħossni, isni skużi bdejt ħan irremetti, isni mqallar jatqila, ma bdejx inħossni sew, da mixjin l-lem. Wasanna fil-post, poġġejna bil-qiegħda minna xi sejja mpejpu sigaret qodna naraw is-sema u hekk xorbu ta' silma. Oġej ħanarġgħu mmorru lura. Narġgħu ngħaddu mill-istess post. Rġajt. Narġa' nagħmel waħdek. Tlu ostja ħwanna tlu anki hu ta' jien forsi bit-pinġija. Kontu bil-mixi ġifieri? Bil-mixi jess. Jien forsi ma tantx jidher, u m'għandux pinġija u tara goosebumps. Jien. Għatlu toqla kbira, għatlu hekk. Naqbad it-torx nagħmel hekk u nara lapida. Il-laħwa. Eżatt qudiemi. Il-laħwa. Nara lapida. Nemnek ta' bjadijin. U de lapida xaħat li waqa 1977. Estrina. Bat tħalt nara l-istorja tiegħu. Nemnek bjadi. Esma jimmi. Għat ma sabuħ fil-verità la sabu li l-sabu. Għad semmijak, d-dessa diġat jumejnilu għaddejt minn fej id-dar ta' ħabib tiegħi jiena nżel id-dar u ħassejt diqa ħarest li l-bib tiegħu ħassejt diqa kbira. Kont miegħu dal-għod. Menti forsi kont taf li kien joqgħod hemmhekk u għaddejt minn hemmhekk. Le, għati ċans. Għati ċans mhux hekk. Illum iġempilli wet qoddim da. Għallimit dak tattali. Għastemme tatlu ġul, għaddejt jumejnilu u d-diqa li ħassejt meħded dar tijaw. Jeżistu ħafna affarijiet. Minajr, jien da. Kont miegħu dal-għodu, mela. Taħsbu li peress li intom it-tnejn qegħdin
ħanuża l-kelma tillabu mal-paranormal, għal-ma namlu aħna. Tittuqot attent. Automatikament, jien dejjem ngħidha di, jekk tinnota l-paranormal jinnota klura. Issa xi ħaġa bħal di, bħal ma tirrakkonta inti taħseb li inti għax intom dbabsu bħal ma nbabsu aħna f'dawn l-affarijiet. Tiġi tħoss iżjed jew hekk jiġifieri. Tiġi forsi suscettibbli għal dawn l-affarijiet ġieli sensazzjonijiet. nitlu f'post aħna. U tħossu li hu hekk qisu. Mbagħad tidħol f'post ieħor. Hemm ċansa. Hemm ċans li trabbi għasna x'taqbad tajt issa. Trabbi isu. Għax di tad-diqa li ħassejt minn għal-madni naf li da miet, id-diqa li ħassejt unħares li l-bib tiegħu fed-dar soltu nibqa' nieżel u ma nagħtix każ. Dikinar, waqfetek. Dikinar ħassejt diqa kbira u l-lum ċempilli għalli mid-dak ta' etlu ġul jomejn ilu d-diqa li ħassejt jomejn ilu li għaddejt minn hemm. Ekkalli. Issa di, bħal natkas qegħdin ġo kamra, m'għandix taqsam xejn, ma tkun ġo kamra hekk. Qed tistenna ġo waiting room. Tagħmel hekk u tara l dak qed tiħħares eżatt ġo għajnejk. U tkun taf li xi ħadd tħares Għax vera, għax vedi xi ħaġa li vera, u mhux ieħor. ċert. Imma hu. Ara, Ma terġa' tħares biex tara għadu xi ħaġa. ċuċata ħansemmilek. Mela darba qiegħed fuq il-bejt, qed nagħmel barbecue. Di tiġi l-mara, tiġi t-tifla kienet għadha żgħira. Ma ninsija għaddi. Qed nagħmel il-barbecue u bdejt. Sejna fuq ma joqgħod ħadd ġifieri fuq il-bejt. Il-washroom area hemm. Nagħmel barbecue, qed nagħmel tela waħdek il-mara t-tost jattla qisu xi ħadd tela qed ħares lejja. U bdejt inħares l-emmula u dinna għandi ħajn. Jenna minnhom dawn, hemm minnhom. Sejjerek, mux id-nħares fuq, għax fuq, l-arja tal-washroom hemm. U bqajt inħossa, u bqajt ngħidilha t-test jettela tinħossa tela isu xatt tela tħares lejja. Nolli rasi naħliflek ta' bit-tongs fejdi tal-barbie, l-amelek. U nara parajnejek, xaru. Il-mara t-tela, l-lost jattela, u nara qattusa. Qattusa? Ħarbet il-qattusa ta' xaħat Ma qattusa kolli għossi ħassejta? U tħares lejja hekk, miskina dik bdiet ix-xogħol li kien. U bdejt inħossa dal-ostja qattusa. Il-bniedem għandu ħafna affarijiet u għad naqqas nafu nħadmuhom. U darba ġrat li wkoll, għax jiena fotografer bħalek, qed nixbet ritratt il-ġerma qed nixbet ritratt il-ġerma bl-AirPods ġew id-dnejja, ġifieri qed nisma' jew xi Metallica jew xi demo burger full on ġifieri. Sunrise mortiw. Xem sabiħa sunrise. Sunrise u sunsets ta' jiena għax persin ġbet long exposure. Imma ma bdejx nisma' l-ambjent ta' madwar bej noise cancelling, bej diski full on. Kamera fuq tripod qed nixbet ritratt qiegħed hekk bej b'sigarett. U ħassejt il-ġatt ta' ħares lejja. Ma nafx għalfejn. Kien għadu għad jaħdmu il-film Jurassic Park. Fil-Ġerma Pelis. Għamilna melek. Sada, bil-AirPods ġew id-dnejja kif il-mostja t-nen Indur. U nara raġel, libes ġakketta ħoxnajek kbira, security. Nżajt l-AirPods u għamilt l-wahdek. Għalli għat inkelmi, għatlu, meċ nizim, għatlu sorry b'AirPods, għalli mus suppost jgħadaw, għalli għat jaħdmu film. Dak il-ħim dajt najt, ma dak kif indunajt jien l-għajat warajja. Fim, tant kienet stramba. Vera, di li. Għax kifini, ejwa. Ma nafx, jow għanna xie senser jina. Xaħġi, Xed pretendu li xi darba tiltaqgħu miegħu hekk f'dawn il-tip ta' ghost hunts. Jiena għandna tnej propja ġejjin issa, di waħda xej ħadkun ħanajt jekk ħanieħdu xi ħadd ħajibża naħseb fiha. U jiena ħankun daqsxejn hekk ukoll. Imma tnejtek ma nibżax imma naħseb inkun daqsxejn. Imbagħad għandi oħra dejjem isemmuha. Għaliex ma post daqsxejn haunted iġbi, haunted. U tafu li huwa haunted. U l-post ieħor jgħidu li jikrah imma qatt ma mort fih jien. Hemm postijiet li għadni ma morx ta' ġifieri. Kemm isemmu Selmun? Għadna qatt ma mort hemmhekk għamel tajjeb. Il-Berex? Qatt ma għamilt hemmhekk. Morna, no? Li qatt ma għamilt hemmhekk, ma nafx x'inhu, ma nafx hekk mhux haunted jew ma nafx. Hemmhekk ħanajlek Selmun jiena darba ilu ħafna. X'ħadd kien qal l-istorja li t-tfal kienu qegħdin jagħmlu Ouija board, waħda minnhom kienet it-tifla tiegħu.
U jekkux vera ma nafx naħan pakka galleski ġivera ngħidilkom x'jgħid li ġara. Jgħid li kienu għadhom tfajliet u ġuventur kun qegħdin jagħmlu wieġa bort u waħda minnhom inqatat mill-art u waħlet ma-saf. Kux vera ma nafx. Ma nemminhomx hekk. Kux vera ma nafx. Però minn qalil l-istorja ġifieri ma kienx bniedem. Hemmhekk qatt ma mort hemm, bad hemm post. Naħseb illi intkom mortu m'iniex jagħtik rajtux. X'inhu peġin, proset, vera l-programm, vera sbieħ. Fimni. Li għazbieħ, zbieħ ħafna rom, ħafna programma. Aħna li jattara u kollu dak li ġara. Li għenħu pjaċinna rom. Xaħġa li dajem najdu jina u Mirko, jak ma jġi xej, ma ġara xej. Ħankun ċar, għal-kjemat il-lebs jemma ħana ma jaġbunix. Xorta hemm ċans illi ħajkun hemm xi effetta xi ħaġa, jew nemmen, għax inti jekk qed issejjaħ taf ikun hemm, ġifieri Lep għanda 20,000 kerma storja ta' ġofija. Bank tal-World Bank. World Bank. Issa, għenam l-mot jena. Għawnek mitċaħat jow whatever jismu Kate. Mxek. U Kate mux qiegħed f'dawk il-20,000. Maħajja. Ma kif nista' nemmen fija. Fimt? Jena lija da l-apparat kollu. Anke mill-ewwel. Darba semmajtlu waħda għalda biċċa. Ta' fejn emmen jenna mill-lotta t-semmek najlu ċaqla ili u narħat. Mela. Aħna nishtiqo dik, nil-taqo ma' dik li tixtiqo. U dijem namela jien, najdrom jekkaw xaħat ċaqla għamil ħoss. U għetnek smajna dik tal-mortal. Issa jiena di ta'kom illi. Pero di tal-mortal. Iskom tamluha kull darba dil-ħagġa. Ma mux ballun. Lex ballun? Aħna jgħak għalfej mux ballun, għax ballun huwa sferiki. Sekku. Anke ziffariħ ċaqla u. Li ma namlu Taqbad xi ħaġa jekk palli tazza. Xi ħaġa qatila jew hekk. Tajlu ċaqla qieli. Da sekk, namluha. Ma naqdux tazza li ngħidu aħna ngħidu xi ħaġa. Da li ġil ħafna da bejnietna bil-mobile, jisir ħafna babis jisom jinterferjew bejnietna bil-mobile. Ħalma kien hemm it-telefon affarijiet bil-mobile. Ħafna, Meta jċempilli u jien nċempilli, ngħidlu ġul ma nafx x'inhu dejjem jisir. Titngħidlek storja. Xellu l-mobile darba qiegħed fidu mingħajr ma ċempilli ta'. Qiegħed hemmhekk poġġejtu hemm. Bil-mobile fidu. Ma nistax ngħid Jason. Qegħdin f'post ġifieri fejn hemm ħafna u ċempelli. ċempelli ta' għallex kif jista' jgħal il-mobile għawjat fejdi. Il-mobile qed hawnhekk jien qed daw l-affarijiet ma ġembi. Ta' babis fil-mobile. Ġifieri inti semmejt jekk jistax ikonna daqsxejn intaċċa ħaġa. Imma jista' jkun naħseb jien. Jien nemmen biha. Nemmen biha. Il-ħin kollu jsironna. Nemmen li dawn l-entitajiet għandhom saħħa li jistgħu jimmanifestaw b'mod fiżiku. U jużaw xi ħaġa billi ċaqalqu għajju jista' jkun. Inti ftakar li dak kollu li huwa fiżiku huwa magħmul minn enerġija kollox. U mal-frekwenzi. U frekwenza, Once li inti oġġett jirreżonejt ma' oġġett ieħor jista' jċaqalqu, jista' intervjeni fih. Għax huma ngħidlek li fil-frekwenzi dana isir ħafna. Naħseb li dawn huma frekwenzi. Frekwenzi ġifieri ejja. Jekk jeżistu daw it-tip ta' entitajiet, ġifieri forma ta' vibrations frekwenza huma. Mela, batitlu waħda. Għatli għandi, però qatt ma qalt biex imur għandha d-dar. U di batitli, għatli isma' għatli Ġuli, għatli għax qed nara li tella ħafna fuq ghost hunting u hekk. Għatli qed nara li dejjem bis-CCTV qabdet hekk. Għatli qed nara dejjem isu farfett qed jiġi jtir u dejjem qed xi mod jiena. Mod farfett ta' dawl. Però mhijiex mod ċejta, mhijiex mod. Mela, qed tilebbatuli jien. Mela tiġi hekk di. Jiġi hekk. Sejjer hekk, mar hekk, maru qajt niffollow jaħ ġifieri qed nagħmlu bil-video ġifieri u niżżumja fih u nagħmel. Itmur hekk, marret wara s-sofan, jitlaq u jifforma raġel xieħ. Raġel xieħ. Vera di, vera. Qed tila dak, dik orb. Is-sena orbs u hekk. Orbs tista' ssibhom kważi kollhom kiem u hekk, però issa ngħidlek storja żgħira fuq il-ħeġġeż ukoll. U forma di. Għad li ġifieri dak Madonna dak qiegħed hawn qed tara jien xmort ngħidilha għal di qed taħjam qed tilha xejn. Mhux beżżaħħa. Qed tilabad li ieħor. Li qed li għadha nerġa' nagħmel oħra li qed li għadha nagħmel qed tilabad li l-istess ħin li għamil di. Madonna tibgħat li mhux biċċajta di. Ta' simma ranċ. Ejja. Mela orb sejra hekk. Għadu għandek il-video? Ma issa narax naħseb ma nafx isrek għadu għamur jurek. Mela di, tmur hekk. U night vision?
Lej bis-CCTV, mux Ma jiena ta' night vision? Għatli bis-CCTV, ma nafx biex ħadita black and white jeda. Għalek night vision. Di tagħmelek di, l-orb, l-istess ħin, jekk kienu tlita Sta fil-ħodu. jkunx jinset fuq il-lens ta' dik. Imma di l-istif forma, issa nru lek, għarek mux xieħ jiġi. Nispera li għadu għaw, nispera li, pero blok jeta. Di, id-durek, it-tmurek, titħol ġol ħajt u disparixxi. Kiku mot, joħat id-der, joħat eħ. Jien iż-zoom jajta, ma jkunx xara finti low resolution u pero ma deriċ ta' di ġol ħajt ba'diħla ġol ħajt u sparixxat. Iġveri, imma di tas-sufan impressjonanti. Jiġi xieħ, nispera għedawek. Għax sabiħa kiet, jek ma konx temmen fl-orbs, ħatajd li. Le, mux ma nemmenx fl-orbs. Le, għaxina ma tanċi. Il-bicċa kbira tal-orbs li joruni jena u ma dust particles, insetti. Jena bħalek fil-kamera, jena nifem fil-kamera u għol. Out of focus u jkunu għalla xikberu. Nemusa daqsek li għastaraħħa bajnek daqsek tiġi. Issa, da kien bin-night vision, u tħanna f'post. U daħallejtu bin-night vision, għetlu għalek taqbaċ ħaġa. Jiena u liħor, tħanna ġol kamra l-oħra, biex kont allura bil-mobile naħseb ħattulek. Dajja naħseb bil-mobile ħattu. Bil-fors għax inti f'widek jien id-night vision. Jien bil-mobile. Naf l-nis bdew jgħidu qed jgħidu lek jgħidu lek ħafna lejli bdew jgħidu. Da, orb, għawek, ħatlu ritrat bil-mobile kont hi. U inti bil-night vision. ħatlu da u jiġi jista' jkun li kif inti di jew li jiġi li jiġi iso forma ta' wiċċ ukoll. Paradolja. Mela, meta konna ma li ħaraw li kien magħna, Kit jismu bħali. Nieħdu ritratt. Le, ndej naħdu video biex nagħmlu ħabba l-da. Meta konna taħt la. Ora. Għadon, orb kien, ma kienx faċli. Meta d-dedek, U taraħħa bajnejk. Le, rajnija. Orb, rajta bajnejja u batta bil-mobile. U batta bil-mobile, jekk għaxin qed nara biex jekk mhux qegħdin sewwa jekk hemm tlawma. Dik interessanti. Essina l-orb suwek, mhux ma nemmenx għax ħabba daw, kważi ġejt nemmen issa, imma d-dur daw rajek miegħu. U telqet jekk. Jien orb bajnejja għatma. Le, rajta jena. Bajnejja, ġifieri, mux fil-kamera, bajnejja jek, ġiet naraħħaddejja jek. U da fost fruġi li rajtaw. Rajt. Jien ma tanċ rajt, ma rajt, millux rajt ħafna. Aħna fi żmienna tiftakar ġu. Playground tagħna ċimitieri kienu. Dejkom kelkom asabiħ, dejkom hemmhekk. Mala, mġalek qed ngħidlek. U l-fosfru jimxi warajk għax għas-sema tiegħek jimxi miegħek. Imma aħna ħadni ħabib tiegħi. U antik da, post antik, għalli għok kien ċimiterju qabel. U da, għetna raħi dur emmek iġviri, pero wahda kien hemm ta' wahda bessissja. Glow għek ħafna ma tanċ għatrajt. Ma tafx jista' tkun dik, tista' tkun daw l-insetti, jew jista' tkun ejwa, jista' jkun kol. Ejwa, dak li t-xelu. Mux. Jista' jkun li minna. U hemm il-ħadra u s-safra. Jista' jkun. Ta' fej rajt waħda, l-aħħar darba li rajt. Mux li tamel bossu, dak ta' tamel. Le. Nsejċ jgħidu, bit-Taljan l-oċċola jgħidu, bil-Malti ma nafx. Taf kien kienet sabiħa di, ju? Vera tixal tab di. L-axar wahda li rajt, konna edin konna jiena u tnejn oħra bit-teleskop Sawdex, Ramon kien fuq il-podcast maħna, u għatlu stja Ramon, għatlu għattarom, għatlu emmek, għatlu em isu parajnej. Ners u lejom u kienu daw, ma nafx Firefly? Di li rajt jien? Firefly. Ma nafx jien, ma għat ma rajt bħala, għattara jien. Mara u raġel, il-kolor kun differenti. Mala. Firefly minn għalija, jow Firefly, zejwa Firefly. ċanna zjed. Bil-Malti ma nafx jgħidu. Ninsijom jinta. Għandi 777 il-lum. Stejjer ġifiri kemm il-darba mort. Li qbat li huma tajbin u mhumiex radio. Għax li huma radio jekk jien ħanejt għal-matlek l-ewwel jekk ngħid hello għalli hello. U tinduna li bil-mike. Imma jekk jien naf jekk da. Inti tagħmel distinzjoni bejn tar-radio u l-white noise. Narfuhom. Sekonda. Bil-Malti musbih il-lejl. Musbih il-lejl. Ekku, musbih il-lejl. Estra. Ejju, lele kon nafa l-kelma. Li għat ma smajbija. U Fireflies huma bl-Ingliż. Kif wasalna ħdeqa kif intom ħbieb. Dik oħra. U minnu. Minnu raz kbira. Kolli nsemmu minnu. Mbagħad ġejna morna u reġa' kellimna. Mbagħad xejn imma. Mbagħad xejn.
Kif dak il-leħen istati kif intoħbiet. Għana jidlek għalfejn nindunaw li mux radio, għaxem ċertu klim li taj bonġi jew witlop, taj jista' jkun il-radio, ħafna biċ kbira. Mux hekk għax komuni li tajdhom. U jew tgħid iva jew le, hija komuni. Ma kif għat li għallek sentenza sħiħa l-ewwel. Issa samaħilek wara. Dik interessanti, Samaħilek. Jaħna li mux minnu, u jena għatnejlek il-recording nisimaw jien wara ġimma. Dik hija importanti, ħanajlek dik li mux minnu, dik hija importanti. Għax once li titla fil-kredibilità nisdaqsek. U li tista' tagħmel nisma' ta' ma kunx ngħid fuq ħadd taġbir, u mhux ħansemmi min. Ma li toqgħod tajjarhom. U ejjex ninżel għalik. Biex daħħal in-nies, ma nagħmel jew jajruhom. Mhux teftaħin li tmur. Naffetta tfal żgħar, ġifieri, inti jekk tagħmlu bis-serjetà. Tajjarhom, ara li niċċellenġjah forsi niċċellenġjah. Ma nagħmilix kakit jien ta' jiena aħna kemm il-darba jkeċċuna. Itilqu lil barra minnaw, itilqu minnaw. Aħna l-inna daqskem smajna affarijiet u klim. Kit, l-ewwel darba li qabbat il-Spirit Box jien. L-ewwel ma qaluli kienu naf li kien post tal-Ingliżi, ta' soldat Ingliżi, u għettilhom is anyone here, għax b'Ingliż kont għettilhom, is anyone here wants to communicate with me. Għamilli hekk, mill-ewwel, fuck you. Għettlu what did you say? Għalli fuck you. Għalli Darbtej għal xulxin, bekk kien sab. Dik ma konx nirrekordi għadak izmin mill-mobile. Għax kiku għandi, u ma naħsibx li għandi, m'għandix iġi, għax dik bil-Spirit Box biss għaddej. Imbagħad qed okej, għalli go to hell. Iġviri, għalhekk ma nemminx illi jista' jkun affarijiet ta' radio, imma daw affarijiet li mek. Mhumiex ta' radio, fimtax. Imma darbtej wara xulxin, fuck you. Go to hell. Oġeri nistema leħen ikra. Għandi engrenoiza. Da mux leħen sabi. Jamlinnek. Għawek kellek il-xaħat mistieden u għalilek. Semmija li ġili jismajek. Imbat najdlek min kien. U vera, u nismawhom vera. Xaħat nsejt min kien. U vera. Ġili ma jkunx leħen sabi. Da tal-bizza ġu. Ninsertaw ħafna fejkoruħ, il-verità. Pero sbieħ ikun hemm ukoll li jgħidulna itlob għalina, mhux ir-radio. Li għalunna il-fjuri. Kif jgħidlek ġibri? Għandkom so xi ħaġa fjuri. Morna ġibnu l-fjuri. Ix-xema. Fjuri, xema. Xjambu. Mela, jiena. Jista' jkun illi moħħu għadu baqa' taċċat. Ma tifhem il-ħsibijiet tiegħi tada jekk toqgħod taħseb. Vera ma jagħmlu sens fil-paranormal. Li nista' ngħidlek ma jiena naħseb jiena nemmen li jista' jkun jibqgħu baqgħu attaċċati mal-materjal tad-dinja. ċertu affarijiet użanzi li għandu l-bniedem ħafna minnu ġej mill-wicca, mill-witchcraft. Per eżempju di tal-fjuri, per eżempju Christmas tree, per eżempju il-birthday cake. Ix-xamat ta' fuq il-cake. Per eżempju ta' fuq il-cake u x-xamat. It's witchcraft. Li inti tajt happy birthday. U tkanta u tagħmel wish u anke taċċu dak kollu witchcraft. U aħna nagħmluhom ma nkunx nistaqsu. Għax imdorrin hekk, vera. Per eżempju, taf li aħna ngħidu touchwood. Mhux hekk huma tal-lon jew ħafa kollu witchcraft dak, kollu ġifieri huma użanzi li ġejjin minn. Anke jekk tgħid hello. Hello, tfisser hell u inferna l-eternità. Il-Ġappuniżi meta jirrespondu t-telefon muxi jgħidu. Jgħidu darbtej, muxi. Darbtej jgħidu. Jgħidu darbtej għax skont il-leġenda tajlek jekk ikun entità jew spirtu li tiċempilli. Ninduna għax jekk tajdilu darbtej nżejt kif inqed. Ma jgħidilekx darbtej għandi kun spirtu, jgħidilek darba biss. Huma biex jidentifikaw li. Jgħidu darbtej jitnejluma. Ħafna ta' simboli ta' x'ismu tal-monster għandhom 666 bil-Hebru. Il-bot tal-monster, u ħafna simboli. Ħafna affarijiet. Ma jena nemmen marketing. Għalfej għadu jgħodu jgħamlu. Marketing, għax titkellem fuq għandi għalek. Tifhem, ejja ma. Iktar ma tagħmel affarijiet bħal daw. Iktar reklam. U ftakar kull reklam u reklam. Ma mhux kulħadd jaf bihom daw ħafna min-nies
Għaz ikunu jafu xedin jiklu, xedin jixorbu, ġveru l-verità. Vera. ħafna mill-simbolizmi li għanna l-lum il-ġurnata. Ħareq. Malta u kumpanija għanda ma nistax ngħid li sema żgur niġu fil-ħara. Imma nisem tagħha tantu ċawru xorta n-nies ħalla b'sobbhom. U xekku. 100%. Dakka eżempju, meta ħareġ il-film They Live, dak dokumentarju They Live. They Live. They Live li bes il-nuġġali u jibda jara Obey. Dak ta' minn kien bħalissa Kollox ta' Carpenter. John Carpenter. Ta' John Carpenter dak, niftakru dak. They Live, dak dokumentarju dak il-film. Jekk tara per eżempju s-simboli kollha ta' fuq l-internet, Google, il-Microsoft. Kollha ġejjin minn Apple. Kollha ġejjin minn simboli eżoteriċi u tal-kull ġiri. Inta qaskun taf x'qed tikkonsma. Mela, vera. L-Starbucks. Mux anki drinks, xaw drinks, ekku. Dika propjament istja edha b'saqajja miftuħin. Mela, dik hija l-Mermaid. Il-Mandela Effect hemmen bija, ent. Mux ħaġa li nemmen bija, l-Mandela Effect tiġri. Ġili meta tibda titkellem fuq il-Mandela Effect u tibda saqsi n-nies u tajdilhom per eżempju semmi li diskrivi li l-Mickey Mouse per eżempju. ħafna nies jiddiskrivu l Għax hemm affarijiet fej vera jilna nafhom motte. Jankin. U saru ieħor. Jien waħda mill-iktar Mandela Effects illi tiffakja li moħħi u ħanajda għax jiena meta kont żgħir qabel ma kont rocker. Qabel ma kont rocker, kont inħobb ħafna diski ta' Michael Jackson. Ġi kien tkellix 6-7 snin, 8 snin. Ili nisma' mużika rock minn meta kelli 9 snin jien. Qabel kont nisma' mużika tipo Michael Jackson. Id-diska Smooth Criminal jien naf fiċ-ċert illi mhux kif idoqqu għallum. Kienet il-lyrics? Ija. Naf fiċ-ċert. Sjan kien, sjan li. Naf fiċ-ċert illi hemm parti minna. Sib xi każett ta' antiku, dak żmien każett su. Waħda ta' Freddie Mercury tal-We Are the Champions. We Are the Champions li fl-aħħar jispiċċa Of the World. Of the World. Jien naħlef illi kien jgħid Of the Anke World. jena, Mhux jgħid anke ma jgħidix. Live ġili kien jagħmilha hekk. Le. Ejja, U nemmen il-di ta' Smooth Criminal xi ħaġa hekk. Imma jiena naħlef. You've been hit by, you've been struck by a smooth criminal. Illum qiegħda you've been hit by a smooth criminal. Sejna naf fiċ-ċert li kienet you've been hit by, you've been struck by. Jien fl-armi tal-fort, naf kif kienet li ma kienitx kif kienet, naf kif kienet dana, fl-armi tal-fort. Tal-koka jgħidu. Tal-koka semmija ħafna, nafa jena nafa bis-signal waves, tal-koka jena nafa. Għana jilek mumiex daqsek, imma diskast jakantajta miljon darba zaħir u nismaħħa. Il-Ford, u għandikum il-Ford, Batten fil-film, tal-Box of Chocolates. Ta' Charlie and the Chocolate Factory, ma dik naħseb u koll. Jgħajlek ta' Forrest Gump. Ta' Forrest Gump, eżat. Ta' Forrest Gump, għax ta' Charlie Chocolate Factory. Jgħajt life was, u nisjafu bħala life is. Life is like a box of chocolate. Il-film was. Was jgħid. Mara bħal dik għaskonna dik għasa. Ma per eżempju ta' Charlie and the Chocolate Factory. Jenna fiċċert li dika bar of chocolate kienet. Illum saret ma fina u xini. Le, bara, da żgur. Le, miex bar. Il-verżjoni li għandi jena rajt inqas minn xarin. Miex. Imma inti żomm Charlie and the Chocolate Factory ta' Johnny Depp tajt? Lex ta' Johnny Depp. Jew l-antik. L-antik. Miex bar. Anke robot ta' Star Wars? Miex bar. Jien bħala konna jgħid. Sjajdu law space, mafx il-Madonna jgħidu law. Sa' Wagon Wheel. Għanti konna jgħidu law Wagon Wheel. Space. Senti għat muffin. Għalek. Mish muffin. Le. Mish muffin. Sa' gallettina, oh. Sa' gallettina tonda. L-space. Ħafna nis jafu. U Fruit of the Loom nafaċet li kella l-korna kopja jien fuq għadik. Dik interessanti. Dik interessanti. U għanajlek għalfejn, imma jina naħseb u koll. Fruit of the Loom kienet ħafna plagiarized. Kienem ħafna replikas taħħa. Jena naħseb Ma minn il-negawa, minn il-mar, u minn il-nega, Jien kont qiegħed il-Ġermanja u nara van. Issakkamlu ix apposta biex jiblaħ f'sormon bin-nies ma nafx. Ma nara van b'ħafna ditti u l-Fruit of the Loom bil-kornu kopja warajja kienet. Muxek. U da, fan serju, fan ta' ditti. Muxek.
U meta rajta, għattara stja. Ma tantx nafuhom dawn l-affarijiet, ma jitkellimx ma tantx naf. Ma tantx li Jiena tal-fort, eżempju, għax kien hemm wieħed ħarġu għallu għawri sticker għallu għara. U baqqat ċassat għallu hekk il-fort. Għallu kienet għallu b'dik is-sinjali voj. Per eżempju, jiena meta saqsewni l-ewwel darba id-diskrivi li Mickey Mouse l ħaġa li għattilhom jien biċ-ċingi. Issa ta' fuq mek. Qatt ma kellu ċingi. L-aqwa ta' Tal-Monopoli. Issa dik wkoll, dik tal-Monopoli pereżempju jfixkluha ma dak id-ditta tal-Mr. Peanut. Tal-pakkett, dak kellu l-monokil. Issa hemm min jgħid illi imdaħla s-sern fiha fin-nofs dik. Hemm min jien kif Conspiracy. eżatt. Għax ħanajlek, tant naħseb jiena tant il-bniedem imur l-trembat. u bat jibdew ħafna. Jien dejjem ngħid li hemm tliet tipi ta' nies. Hemm dawk li ma jemnu f'xejn laqqas falla li ħalaqhom laqqas iġibilhom għall-Madonni għaljen quddiem wiċċhom jibqgħu jgħidulek li dak huwa papit. Dik il-ħażin, Hemm dawk li huma bħali illi huma razzjonali li jemnu f'ċertu affarijiet għaliex għax għandhom raġunijiet tagħhom. Imma mbagħad jiskartaw ċertu affarijiet illi huma farfetched, mbagħad hemm min jemmen fakin kollox. Issa dik bdiet fuq ħabba Dik li d-dejja. kollox diklar, Dak ibeżżan iktar minn dak li ma jemmen xejn. Issa dik bdiet ħabba Nelson Mandela. Għax u jgħidu li minn il-ħabs. U għemmen jgħid li kien ħareġ minn. Issa jena naf li kien ħareġ mill-ħabs. Ma meċ il-ħabs. Dik m'għandix memorja. Ma meċ il-ħabs, kien ħareġ mill-ħabs. Imma mbagħad pereżempju bħal di ta' Smooth Criminal jien naħlef li kienet. Issa ma nafx allura din hija collective idea tan-nies. Tal-film Shazam, dika. Ej. Eluf ta' nies jgħidu li. Mela jaħilfu li rawh. Mela. Issa dak propja. Jafu minnu l-main actor u jafu l-plot ta' għalla. Mhux dak hawn xak tal-basketball. Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal. Le, mhux raw xi ħadd ieħor. Ma Shaquille O'Neal kien għamel xi film. Jiena hekk smajta. Ħafna qabel naħseb. Ħafna qabel. Jien ma niftakrux laqqas Shazam. Ma diet għal-Mandela effect ma nafx. Ma nafx naqbad ngħid fuqha. Taqleblek moħħok. Interessanti. Però mbagħad ngħid isma' la mhux biżżejjed nidħol ġoreb. Għax la ma tistax taqbad art u mbagħad tgħid allura nerħi kollox hemm. Eżatt, imma tajjeb li tkun tafhom dawn affarijiet. Interessanti. Huma interessanti, ma tawx tifqa' moħħok fuq. Le. Mela, proset. Grazzi lilek. Thank you. Grazzi tal-istadina. Thank you, anzi, thank you tal-li ġejtu. Proset, thank you ħafna. Good luck. Thank you. Thank you. Aħna narawkom darbohra.